Bokka, ħaddum tipposa. Ejja, ħanibdew. Mela, nilqawkom magħna għall-10 episodju. L-10 episodju. Tajjeb. Istja, proset, kurra. Illum għandna guest ieħor, għandna l-Steve magħna, tajjeb. ħafna jafu, ħafna nis jafu. Naħseb ħafna nies jafu hija. Steve jiena naraħ bħala bniedem li jagħmel ħafna kilometri. Hija. Naħseb li il-best friend tiegħu huwa Sit. Eżatt. U s-sit, il-best friend tiegħu huwa Sormu. Nilqawk magħna, Steve. Grazzi tal-istedina. Grazzi ħafna. Mela. Aħna biex ngħidu għax aħna niftħu qalbna biex ngħidulu qabel il-podcast, x'għamilna l-podcast, però ma fastix rekord. Għax miskin id-direttur tagħna kellu jmur jaqdina llum għax qed nirrekordjaw il-ġimgħa. Ir-Red kellu jmur ġo traffic jiġġieled jerġa' jiġi lura biex iġibinna li kell. Biex jgħidlek il-fes ma t-beg. Għax jgħalek tar ħaġa importanti għalina wkoll. U għanna ġurnata xogħol. Isma' Steve, qabel naqbdu nparlaw aħna. Nirringrazzjaw naqal sponsors tagħna. Nirringrazzjaw mela nibdew u ma ħaġa pukka. Mela, nirringrazzjaw Gordon Motocenter li tina l-post fejn nirrikordjaw dal-podcast. Signward Malta, bis-sajn hemmhekk kara tixel tiddi wara Steve. Tajjeb, Homemade Malta li qed jagħmlilna il-keychains bħalissa minna bus tiegħi u għandu xi materjali ħorġi. U għatmu bizzejiet il-keychains, jitolbuna l-keychains. Pamlinna, għajjew n-nis ġejjena u Elix, sistinaqa. Elix, għamil li jisif għamil keychains. Għaljew għedha, ritmu għedha, għamil enter l-paddej. Mela, minn għanniktar? Design Factory. Li hu paċenzja bina. Ija għadni kif prodotti ħoldejjaqtu u tini mill-ewel, proset Nick, thank you Nicky. Li għamlunna ovvjament. Għanna l-flokkijiet, il-magijiet, l-stickers. L-stickers, nirgħetjaw il-Nick. 717. Għalħalita fidejk. Għaxbe, ma jem mux kan izbalja. 717, barbershop. Nselmu l-Daniel, li kien naqra ma jiflaħx. L-lum għattaluna naqra jek, naqra fi. Ftit. Torta Daniel. Kienna ma jiflaħx miskin u ma setax jaqdina. U ċempilli dal-ħodu għal dispieċiħ. Ma jidulu get well soon minna. Eżattament. Go and fun, tajjeb, biex il-pukka jixrob ħafna u ma jorroġ. Tajjeb, nirgazzjaw il-Sergio. The Burgers li dejjem jaqdina l-lum xanna, l-lum għanna loaded fries. Il-imbezla, jena biex nkun għanna l-ġur. U għanna l-ġur. Għanna pizza, Maqsum edha. Għara dina bil-pork belly. U għanna xi burger għaw issa surprise. Għadda ma nafx ma ħadda l-maġġana li tajjeb. U il-sponsor ġdid ma tagħna il-Raguz Express. Issa naqgħet magħna wkoll nirringrazzjaw il-Raguz Express ingħadet magħna. Għandna xi ftit proġetti u hekk ukoll. Proġetti u ħajtuna daqqatit il-Raguz Express. Issa, Steve. X'taħseb? Mela. Għal-min ma jafx minnu Steve. Ispjega naqra fil-qasija. Naqra background zaħirija. Steve qed jipprova anki jifhem minnu. Tiġri ħafna. 51 sena u llum ta' sijatilu ma konna fuq ix-xogħol u għedhom 51 laqas fim ta' eżattament minn Għadu sew Steve fosta u koll. Minn ikonna għaw. Kolla good condition. Tara l-motor kollu. Taħseb il-motor indi ġibek. Naħseb li Iva. Insomma ftit live li tagħmel. Iva, isma, ikisrek naqgħu kol skonx taħmel tajjeb, però nemmen li stija Iva. Jilab ir-rwol importanti għalija. Jiena Steve minnu, Steve naħseb normalment nideskrivri n-nifsi bħala the average Joe. Ġifiri laqam tu slow, ma laqasam tu fast fil-ħajja. Tan-nofs kemm jista' jkun bħal-istress. Fl-istress tajjeb, ħafna stress għaddejja, ftit xogħol ovvjament mhux tajjeb għax ma ddaħħalx il-flus, ħafna xogħol għaddejjaqni. Ġifiri Prova ssib dak il-ħajja bil-moderazzjoni. Sweet spot. Mhux faċli fil-ħajja, però in a nutshell dak huwa Steve, ħafna mid-drabi relaxed
ħafna mid-drabi, għazil ħajja li ovvjament ma tistressjanix. Daqsek, eżatt. Iktar ħaġa importanti. Għazil taħjar choice, eh? Allura, bla dubju, l-għazla tiegħi kellha tkun li Mela din nitkellmu fuq, għax ma nafx għamil choice tajba. Jiena naħseb illi anki minn ħafna żmien ilu kont nara l-motur bħala parti oġġett li esprimi ċertu libertà. Kont dejjem narax xi ħaġa li ma nafx kelli ġaħ kelli l-futur il bal taħt infaqa bil-karozzi. Tal-in kont ngħid nkun bil-mutur biex ma qabadx fit-traffiku. Għawina naħseb illi huwa sinonimu ħafna Choice kienet tajba. Ejja, bla dubju, jiena ma qasti jiena rari missar karozza. Minn meta bdejt Steve bil-moturi inti? Anka scooter jew jien. Mela jiena bdejt. Mela jien minn dejjem bir-rota. All right. Kifed, dejjem kont average ġo, jisħabi li kienu pereżempju jqogħdu jaqbżu rampi, jaqbżu minn fuq xejn u l-indik ma konx nagħmilhom. Kont nibżen nagħmilhom. Dejjem bir-rota minn tifel. Mbagħad ta' 16 sena bdejt insuq il-mutur, 16. All right. Bħal kulħadd. Bħal kulħadd. Il-kull minn stidinna kollha ta' 16 dew. Dak iż-żmien kienet normali. Ma tax kien hawn sekkatur. Ma kellna wieħed. Ta' 18 mill-liċenzja. Ngħid il-liċenzja bil-mutur tiegħi mħadd miegħi, ġifieri dak iż-żmien. Kien hemm wieħed li kol miż-żejtun niftakar ma nafsar minnu u kont ngħidu li dak kien ikbar minni, kellu xi Suzuki ER jew x'kien. Insomma, scrambler, support bil-garijiet, imma klax għal-bilek ma kienx għalfej id-daħħalu, bat id-garijiet. Kemm xieq nitalem il-motur, ullu mux tiġi għanza l-garax għallim bat mur dawra bieħ. Lu mela neġi ta' bat il-rota u mort, nizmin kont għadim ġafabrika. Xkellek għadu, xkellek? Xi ċoper? Le. Le, għat ma kelli ċoper, siħbi kellu ċoper. Ma qasna ftas nsejx kelli. Però daħal bil-rota u ħareġ bil-motur. Il-mur jena il-motur kont nsuq fit-tib l-licenzja, jien bil-licenzja u jtin il-motur tiju. Muxek? U għat minn hemm l-istorja, mbagħad nisir qatt ma ridni nkun bil-moturi. Però ma fajdej kien ħabib tiegħi li qed fisuq ir-rota, nsellimlu Reni minn hawn jekk jisma' dal-podcast. U xtara motur. Xtara CB125X. Motur li qatt ma smajt bih. CB125X. Made in Italy kien imma. U kellu it-tires xotti iktar mill-ħamrija ġad desert. Maqsumin. Tara tubu minn ġafihom. Darba minnhom sploda u ġi disintegra ġifieri. U somma dan ċempel għalli isma' Steve għallina xtajt motur għalli ma ħanna ħkiek ta' għalli xtajtu għalli kont fil-garax xtajtu l-gas għalli dawra bieħ. U beza. Beza, u għasfa suq ir-rota. Għatlu għalli tridu u jindek ekne raġuna jena, għatlu xittittiju, għallu tini xaħġa li nranġa għatlu ġej s-salieħ. Da sej. Unżil tal-motur jen, għifedara konti li mansuq il-motur għal-ġazmien, ċempel ta' ħabib tijaj Horis, kon għandu fil-band fil-imkien, għatlu Horis, għatlu isma, għatlu għandek spazju fil-garax għat fil-motur, għatlu xma san iħdu d-dar. Għabla li ċenzi, għabla li xur il-xen il-motur. Għalli li ġibu għandi, sewa, u sa' kem tlajt minn Bormla għal-ħazzabbar, fosat jimena taħom peċka najt. Jizom fire, u mor kopti msamma mor u xorta bat il-motor. Ħabbat tajers li kienu. Le, ma xkont għadni. Ma tajers bejnux. U għasal, tajers bejnux. U għasal kiena, msamma mort l-ura ommi, kien il-sajf dik izmir, kont biex xort u għammi għal-pjem xem, t-għalek, kon ċajtaw t-għala xkanajda xejn, għadni dal-verita. Kienu suq għala xeba, ta' fet, ma' u baqatem il-storja. Mbatt insomma, għan fajdej, ximbo ġibt, għax kif ġarax ninsija mbatt l-istejjer, imma mbatt għetlu l-missier ġibt il-motur, maħax bieċir, mbatt ġibt il-licenzja, insomma, għet minnem l-istorja. Minn dak kien toqoti il-ċamba ta' Eżatt, mbatt minn dak l-nallaw, jina fortunatament għat me kelli ġenituri li jinkwitaw iż-żejjed. Jina missieri, ovvjament, ma kienx ħadd biex bdik, ovvjament kien jgħid li droga tmissiex, li kien ibbeżen ħafna mid-droga, u ma kienx jieħu biex bit-prinġija. La volja ndibit ċef u saqajja, ma qatt ma żitt iktar.
Ma t-pinġija ma kienx ħaġa li kienet toġobna ħafna, ma konx ngħidu hija bil-forsi rid nagħmel t-pinġija, tifhem. Però l-muturi dejjem kienu hemmhekk, dejjem kif nagħmel muturi, pereżempju, jiena ommi toqgħod tinżel tad-dockyard. Allura meta kellhom il-pellegraġġ ta' żabbar, jinżlu minn hemm kont niftakar dejjem tifel hemmhekk u Tara l-muturi. Semser kellu Lambretti, ġifieri. Bsir kien dilettant Lambretti, kien ħadem anke ġa film ma' Malta ma' Roger Moore. Essja? Ma tantx seta' jgħidlek li 100%. Kien jifhem naħseb xi naqrejja xorta. Ma naħseb bħal ħafna ġenituri jibżaw li weġġa. U nifhem wkoll ġifieri. Kważi aħna kollha l-Maltin. Iskanatura jkollok u lef id-dinja kollha tagħti il-mutur huwa ovvjament bla dubju huwa riskju. Taljani mhux bħalna. U sqalli. Hawnhekk jiġu hawn klijenti Taljani jiġu għandna għand Gordons. Ħeġġu l-tifel tagħhom ejja dik il-film. Mentalità hija differenti. Jiena il-mara ili ngħidilha, minn għax neddeqna ra tifrustra ruħha biex tmur ximkien, mur għax-xogħol jew hekk, jiġifieri ullum kif qegħdin ngħidu bl-inċentivi li hawn tixtieq li huwa tajjeb. Eżatt. Insomma, u kelli diversi muturi mhux daqshekk japukka żgur jiġifieri. Disclaimer kbira hawnhekk, nobody beats pukka fuq. Mhux nobody. Jilagħba. Veru? Però happy għax jaf li għandu ċans. Jaħdem f'ambjent pjuttost perikolus. Jiena nibżen tħobda għax dejjem ngħidu hija m'għandix bżonn imma ħan ixtrik. U le, insomma, diversi muturi, fimni qatt ma faċċi ħafna flus, però xtajt muturi ġodda l-lum m'għadniex nixtrihom. Għax jew nkissirhom iktar Illum il-ġurnata biex jiet, ejja. Illum il-ġurnata qoddim il-bieb biex nagħmel xejn reklam anke il-gordi għandi kemm kosa huwa. Però mhux id-downtown, però mhux xejtu ġdid, xejtu second hand, però kuntent bih. U kellek hemm koġdid xejtu minn hawn kelli agility. Veri dak huwa speċi l-workhorse. Il-workhorse għat-traffiku komdu. Eżatt. Saħ kull-jum. Tista' tgħidha. Kull-jum. X'taw xem xiġifieri. Jitgħidin dejjem bil-mutur. Issa problema ovvjament fil-garaġġ il-mutur jridu jqogħdu wara xulxin. At one point kelli erba' ġal-garaġġ, kien l-tnejn hekk u tnejn hekk. Imma dejjem ta' speċi taqla ta' Mhux hekk. Sewwa. L-Afrika Twin illi xejtu minn hawn ukoll. Issja, kont xejtu? Le, second hand tal-Ġapan. Dak l-unika wieħed ġa Malta illi huwa para l-import tal-Afrika Twin. Ma fieħor bħalu. Mo kien niftakar kien hemm Gordon ġejt biex tixtieq għalli isma' għalli ċans għalli għax ta' 4 teams għalli jabieħ. Għalli mbagħad Għax riet jipprova ħalli jara li inti U inti ma jipprova Oh, palissa fit-triq tu ximkien the middle of nowhere fil-bahar. Palissa ġej lura. Għax sfortunatament minħabba l-tempesta li kena u Malta, Harry, li ma l-ħaqtix. Kien hemm daqsejn disruption tal-vapuri. Allura l-motur wasal tard il-Messiku, allura ovvjament kollox. Ifiriet nikkalkula li. U biex taxxaqa issa hemm il-hurricane li ieħor Trump. Eżatt. Insomma, ma Però ma nafx mhux qed jaffettwa transitu tal-vapuri, palissa fit-triq. U reċentament waqt li jiena konti qed nivvjaġġa bħal ġielina nidħol fuq marketplace u nara xemm interessanti. Mhux hekk. Faċċa Pan-European, muturi li dejjem xtaqt fighting. Pan-European ħalli Le, Honda. Jiena bil-bagalji integrati jiena Hondist ħanejdu. Min kelli Kawasaki, kelli Yamaha. Force Hondist. Inti għamilt parti minn ħajtek fuq Honda, ħafna. Force Hondist. Però kien hemm żewġ modelli tlieta fil-verità. Jien kelli CBR 600 kont rixtu ġdid, però mhux qatt direttant kbir ta' sports bikes, però kien hemm dar Pan-European, kien hemm il-Blackbird, l-XX u kien hemm il-VFR. Però l-VFR kien joġobni iżid, din mhux bitni l-Magna V. U kont naraħ inqas intimidanti. Fireblade pereżempju kont naraħ intimidanti pereżempju. U anki dan għax dan xi 300 kilo jeżem. Mhux hekk. Jieħu 30 litru. Mhux hekk. 30 litru għandek 30 kilo. Diġà. Insomma, kont hemm u dan u xtrajtu minn Indjan imma kellu taħallas lil Malti. All right. U dan porta tal-Ingilterra. Ġifieri jiena taħwida ta' veru. Ma ta' xajt mutur ta' passodek ma temminix, bħalma ta' ġejt biex nivvjaġġa.
Għetta hija vera battela retrati, veru nduna, għaxa minna krimen, speċi ħalsu dam. Insomma, u issa għajat għemmek, bekka madni soqtu fil-verità pjanet li ħanetla l-għas, għalli jabieħ biex niservissi għemmek. Għanda ħabib ma' mekkanik għemmek. Mek, għaddi servissi. Oġobni ħafna u bekka l-opportunità mux għasqalli jen niservissi għemmek. Għax da jiservissi għani by appointment, vek ħanaf li ħammur, ħanqotem jena ħal-istir il-motor ħanżarmaw ġveri, suspensions, zjut kolla, għax dana moturi li l-għafuq sena mill-inqas. U dan huwa motor mux single cylinder, motor V4, kħal stajl magna b'dan rappajpiet u mux tajt. Mux tajt, eżat. Ma nix niddiskreda l-mekkanizja Malta, bla dubju. Le, issa, għanda għalek għal-klim, għax minn ma jafekx jgħid xed kif għal Honda u jilu jgħix fuq Honda. Mela, Steve ma jafx jgħamil 9 xhur u sena jivvjaġġa fuq il-Honda. L-ewwel sena fuq Yamaha. L-għu fuq Yamaha, xkellek Yamaha XT600. All right. L-għu sena fuq Yamaha kon, all right. Mela għamel 9 xhur u sena u 9 xhur jivvjaġġa fuq Afrika twin. U 9 xhur. Ġiri, minn ma jafux, Steve, naħseb l-unika Malti, naħseb, li għamil dak iż-żmien kollu idur mad-dinja, bil-motor. Probabbli. Naħseb għax forsi għaw xaħat tiħor id-dek jena li 3 snin indur. Jena nishtiq nkun naf jekk hawn xi ħadd. Eżatt, jistgħu jgħidulna ħallu Madonna kumment, eżatt, nisma' li jena għamilt 5 snin indur, jew, għajdunna. Naf li minn hawn minn vjaġġa fit-tul, minn hawn nsellem lil-Daryl li kien għamil vjaġġ sabiħ verament. Irridu insomma stidinnieħu. Għalenna ukoll. Ġifieri fil-parti tal-Asja naħseb ulek tal-vjaġġa l-bot. Xu ballilin mill-Indja, sejr waqaf għax kellu problema bil-mutur Daryl. Eżatt. Marru l-frej. Daryl huwa nafu kombinazzjoni biftit u kien persuna verament l-inspirani ħafna wkoll fil-verità, ġifieri naħseb ta' min jinżelu kappella xi ħiżed Daredevil, ġifieri għandu spirtu. Eżatt. Issa bil-rota da wkoll. Bil-rota. Għax issa tisfana Facebook jiena nsegħu fuq Facebook u tisfana bil-bike issa. Ekku. Isma' mela naħseb spera naqal dak ukoll. Għax issa xajna e-bike. Jiena dar-raġel qed nistennew tasal, imma u għandi biex tasal, imma jiena tsieba bilni. Jiena wkoll kont qed naħsebha però ddeċidejt illi aħjar ma nixtriex. Qed insemmu Tzi, inta tinna qabel il-post ta' żen nitkellmu naqra. Li Tzi kien ukoll għandu xi naqra input fuq. Input hija kif qedlek bħal Daryl u nies oħra. Xi Tzi kien hawnhekk ukoll fuq dan il-podcast, nsellimlu minn hawnhekk ikun qed jara. Nsellmulu għandna. Kell opportunità illi meta kont immur ftit off-road, kont immur ma' klikkati wkoll jew tagħhom insomma, għax ovvjament kien hemm xi bib in common. U kont piċira x'kont naraħ li persuna li mhux ta' kemm isuq u kulħadd warajh, imma lest li jgħalmek u lest li jgħinek, għandu karattru babbli ħafna u dik in-naqra off-road dejjem ħassiba utli x'imkien ħassiba bil-forsi. Jiena bla dubju, jiena kħat kien jgħid li meta tagħmel off-road titgħallem is-suq aħjar. U jien qatt ma kelli moturi bl-ABS u traction control qatt ma kelli jiena. Soqt ftit u l-ewwel darba li għandi s-Serpan European li għandu combined ABS. L-Afrika Twin tiegħek huwa roba. Laqas fuel gauge m'għandu. Ma senaw 2000. Jiena biex ikun fejn wasalt fil-fuel, jew jaqali fuq ir-reserv li ma qatt ma nħalliħ bal-pompa u nikkalkula jisu 300 km. Nara fuq trip meter li qed jersaq li 300. Immur mala xejn ma jeżisti xejn. Ro ta' vera. Ġie l-insertajt, immaġina ġie l-insertajt, battri vera t-tipjana inti ma li tgħid għandi raqra trabila u pompa għaw le. Jużom l-ispel fuq, ma nafx. Le, għatma, il-Bolivja kelli, il-Bolivja ovvjament, u mmorx il-Venezuela, pero il-Bolivja problema ta' fuel. Pero. Mandom problema ta' fuel, mandom fuel. Ħabba l-problemi politiċi tagħhom s-soltu daw il-pajjiżi ta' senti.
Però jiena kont ngħid isma' li llum ħansuq pereżempju bejn wieħed u ieħor 250-300 km. Imma ġieli soqt ħafna iktar għax ngħidu leha se biex taqta' triq. Issa kien hemm pereżempju fl-Arġentina meta kont in-naħa ta' fuq tippjan u li tgħid isma' jiena ħansuq minn Awsaw u taf li m'hemmx fuq fuel, pereżempju 200 km, 250 km bla fuel. Bla fuel, taf li m'hemmx. Id-deżert hu. Taf li m'hemmx. Issa qabel ma ngħidulhom. Taf li jkun hemm u jaf jgħidlek vojt hu. Żgur, m'għandix. Qabel ma jgħidilna Bolivja u. Mela, ejja nibdew mill-ewwel 9 xhur. U għajdinna l-kontinenti, mela li ma naħat ta' d-dinja. Uħroġ l-istelebat. Li ma naħat ta' d-dinja. L-ewel 9 xhur jinna. Mela, għara, l-ewel vjaġġ tiegħi. Ħalli nis jieħdu naqra stampa. Jieħdu idea. L-ewel vjaġġ tiegħi kellu jkun it-tieni wieħed li jixtaq nitlaq minn Malta u qed mela nsuq sal-Asja, sal-Indja u jew il-Pakistan. Mamma mia, U raġuni kienet illi ma nitlaq gradwalment, speċjalni fl-Ewropa, ma bil-mod nibda naqleb il-kulturi, fimt? U mbagħad eventwalment nasal fid-destinazzjoni. Però ma ġarax hekk għax minħabba l-Covid l-Ewropa kienet għadha ferm magħluqa u l-Afrika bdiet tiftaħ u deċidejt li mmur l-Afrika. U bdejt taħdem fuq loġistika minn fejn nibda mill-Afrika. Fil-bidu kien hemm il-pjan li nibda minn fuq u ninżel l-isfel, pero jiena, u naħseb mbagħad nitkellmu m'iniex daqshekk a desert person. Sewwa, joġobni d-desert, però ħafna ħin jien nippreferi iktar l-aħdar, iktar il-kulur. U bdejt nara li mhux daqshekk it-tip tiegħi dik in-naħa għalkemm jekk isib ma minn nagħmilha forsi nagħmilha. Pereżempju kif qed kommilt it-Tunezija, u dik iż-żmien ma kontx waħdi, qed nippjana mmur il-Marokk. Imma pereżempju meta nara l-Mawrittanja u naħat ta' dik nara dry wis, m'hemm xejn, just trap. Just trap. Tifhem dik mhux it-tip tiegħi. Però jiena mbagħad bdejt mill-Kenja. Mux ħansaqsik jek batix mis-sajnus jihna, tajjeb. Trap kollu. Batix mis-sajnus, pero ma jeffettwani xie trap. Anzi, jeffettwani il-change of climate. Bdejt mill-Kenja. L-ewwel 9 xhur. L-ewwel 9 xhur. U għamilt insomma l-parti tisfel għamlet xi 12-13 il-pajjiż. Jiġifieri biex ngħidu l-English speaking countries bl-eċċezzjoni tal-Mozambik. All right. Dika kienet l-Afrika. Għamilna disa xhur hemmhekk. Bil-xaddinna. Hemmhekk illi hemm XT600. Issa l-raġuni li mort id-dispiċini li għamilta bih, mhux għax mhux għax realizzat li nistemmilthom kollha bl-istess mutur. L-iktar mutur li kien sinonimu mal-Afrika li huwa l-Afrika. Iva, vera. Għamilta bl-Afrika. Ġemokki kelli qed tisma' dawna ġel-Afrika kollha single cylinder, ma jafux jisewwu fuq mutur bir-radiator, probabbli. Qed mutur li nħares minn fejn ħares dejjem qed nara l-magna, attakki problem fejn daħħal idejja u nżawwi. Mutur li jekk jaqa' tista' tiġbru għax mhux daqshekk. Bdejt nimmaġina li ħansuq ħafna off-road kull imkien infarrak, fil-verità dik ma kienx realtà. Jekk trid iva. Però ma tiskopri li tgħid imma ħansuq kollu off-road. Il-kemm għandu mhux 9 xhur jkollu bżonn 9 snin. Apparti mbagħad il-mutur tistrappazzah, inti tistrappazzah lilek innifsek. U nerġgħu ngħidu off-road hemm diversi livelli. Jiena pereżempju fast forward l-aħħar vjaġġ samt il-mutur. Iċ-Ċile, samt l-qoddim. Bil-vibrations, bil-washboard. Il-xedwa ċenga t-darbi, samt t-sal Messiku għarġajt, bil-vibrations. Kollu, xo, xint il-mutur jivibra, u inti ma taqtalux l-speedu, il-mutur t-passu, ġifiri. U dik kienet l-Afrika, mbagħad għamilt l-Asja, parti fl-Ewropa, insomma, u l-Asja, u xtaqt minn hawnhekk. Dak it-tieni vjaġġ li soqt mill-Italja bqajt sejra sal-Pakistan, fejn għamilt l-Indja minn fuq s'isfer ġejt lajta u mort il-Pakistan. Isu Marji Ximon tal-Grocer. Il-malek tgħidli, u ngħidilkom mbagħad kif tispiċċa, x'hekk tispiċċa mbagħad veru. U issa għamilt itwal vjaġġ, għamilt sena issa, u għamilt xi 18 il-pajjiż issa jgħidilli. Jiġifieri minn l-Amerika t'isfel ċentrali u n-naħa ta' fuq. U inti il-mara tgħidli veru kif titkellem isek sejjer minn ħaġi saħta xejn. Fil-verità tispiċċa. Għax imbagħad tiġi ġo fik li tgħid isma'
Għamil 9 xhur, u ma tagħmel 10. Li jiġri huwa da, per esempio l-Afrika, l-Afrika jisek tibqa' dejjem. Sorry, tal-istorja. Għamilt il-Kenja, mbagħad xi ftit il-kulturi jibqgħu l-istess. Mhux hekk? Forsi bid-differenza ma tibda tinżel l-isfel, għax South Africa daqsxejn differenti. Daqsxejn ċiviltà differenti. All right. Imma per eżempju hawnhekk anke l-aħħar vjaġġ per eżempju l-Amerika ċentrali. Ma m'hemmx differenza bejn Nicaragua u Honduras. Tifhem per eżempju, isek ħaġa l-istess pajjiż, però ovvjament hemm differenza bejn l-Arġentina u l-Amerika ċentrali, però mbagħad tibda toħodha gradwalment. Gradwalment ġiet mhux minn ewwel ma morrux il-mewwel, aħna hawn xi differenti għalina. Eżatt. Huwa hija post iżgħar, in-nies jitkellmu bid-dialett differenti u anki mentalità xi ftit differenti. Eżatt, però inti mbagħad tidra. Iveri kont insuq naddibet, insuq isni nejx hemm. Eżatt. Tifhem, ġifieri isek tiġi parti minn dik is-sistema. Ġifieri kif qegħdin ngħidu mhux kulħadd l-istess, imma tajjeb li tadatta malajr, għax iktar ma tadatta malajr hija ferm inqas diffiċli, però. U inqas stress fuqek ukoll. Eżatt, li naħseb id-diffiċli kien pereżempju l-Afrika ovvjament tasal ġal-Kenja ġa Nairobi nista' tesperjenza il-kakofanija ta' storbju, il-mem sens ta' direzzjoni, ġifieri. Il-ġen, l-exhaust, Nairobi huwa post intensiv. U inti ġejb kultura Ewropea Mediterranja, saħna laqas iktar pajjiż li nosservaw ir-regoli. Ma mbagħad wara inti fuq traffic lights Ibdew jiġi tal-mutur jgħidlek x'qed tagħmel hawnhekk. Jgħidlek qabbes hawn ma fuq traffic light. Qegħdin hemm decoration. Jekk inti bil-mutur qed tifhem. Imbagħad pereżempju saqsi tgħidu min fejn ħanadda jgħidlek għaddi hawn fuq il-bridge jgħaddu n-nies u tgħaddi. Dak huma affarijiet li huma kienu totalment xi ħaġa innovattiva. Ta' ovvjament ċertu perikli n-nies isuqu taħt l-influenza tal-alkohol u affarijiet oħra. Kien daqsxejn ta' xokk. Ma mbagħad tagħmel l-ewwel pajjiż u mbagħad tinduna li bej il-Kenja u il-pajjiż ta' wara kien l-Uganda ma kienx hemm xi differenza kbira għax Kampala hemm ġen daqs Nairobi. Fimt dak biex tintikom idea on average every day daw kull ġurnata jmutu bejn 5 u 6 kuljum bil-mutur. Bil-muturi, istja. Panik kbir. Issinti, l-iktar, kemm kont tagħmel l-iktar fuq il-mutur? Mela, jiena fuq il-mutur mhux. Mela. Għax ma nafx qed jgħid. Mela, ħanoħdu break qasir għax il-direttur jidri xejn ngħidkom ma ġbida jagħmel. Le, ma kienet jgħid. Għamlilnek mela. Ħanibqgħu l-5 minuti break u wara insaqsuh kemm idum fuq mutur bej vjaġġ ieħor. Eqgħu hemmhekk. Pork belly. Mela, ħankomplu minna aħna, għadna break, sparixxi, tekk tindinaw il-pizza. -1. -1. Imma kien ħosni aħjar. Damdamija. Mux xi ħaġa, kemm nagħmel daqsxejn disclaimer, l-għol darba nduq il-pizza ta' veru l-ewwel. Tal-ġen Bulos Dwayne, insomma mhux Dwayne, għax mhux Dwayne għamela. Dwayne ta' jenna. Nevin. Proset Nevin. U grazzi minn ġaba hawnhekk ukoll. Eżatt, grazzi minn ġaba hawnhekk. Salvana. Salvana Redeemer. Tajjeb. Grazzi d-Deberkers insomma. Mela. Il-belt u l-gubla. Xietu ngħidhom Mela, jien konna spiċċajna. Steve, bej toro, average, kemm iddu fuq il-motor? Pju tagħmel 10 sigħat is-suq, tagħmel satej u tieqaf tuħu break kif is-sistema tiegħek. Hekk wara jiena nista' ngħid illi biżmien żied l-endurance tiegħi fuq il-motor. Jiena soltu kont nagħmel ftit kilometri u nieqaf. Naħseb dejjem tkun ġej tgħid ħanamel dik in-naqra oħra. Ħanamel dik in-naqra oħra. Mbagħad ġieli tgħid u lew sewa bilix nieqaf x'maw xejn. Allura ħantawwal. Sewa. Issa jiddependi fejn isuq it-terrejn u ħafna affarijiet oħra. Ġifieri ġieli soqt 150 kilometru u ġieli soqt 500 kilometru. Ġifieri m'għandekx isu pjan. Però on average nipprova ma suqx isu 250 kilometru 300 kull darba. Jew nkella biex ngħidu hekk 4-5 sigħat bil-ħin. Issa, għax hemmhekk itolqu ma slow.
Jiddependi fejn. Slow fis-sens, ġinti tmur off-road, Jekk ħadd tmur off-road, fimni bil-mutur, il-lodjat, jien ma tantx nista' ngħid li xi espert, imma toġobni l-esperjenza tal-off-road. Imma isuq bil-mod għax jien dejjem bil-biżel li jekk naqa' qiegħed waħdi l-mutur jiġi fuqi. Tinqabad taħt. Dik biżżani. U ġieli ovvjament kont tistuq anke f'xi fellirdu mu ġifieri tgħid eħilu mbagħad tkun waqgħet imma. Ġieli tsuq fit-traffiku, ovvjament niżomm f'moħħok li pereżempju f'ħafna pajjiżi, jew diversi pajjiżi speċjalment issa fejn mort fil-Amerika, jgħidlek pereżempju żona debaċes, jiġifieri żona bit-toqob. Daw fokkitu għat-tarmak jabżak. Jabżak li bit-toqob. Dik ġejjin it-toqob. Naħseb għandna bżonn nagħmlu naqasajn saħ. Aħna ħaffetilu Malta kienu din jagħmlu anki. Ejja, mela. Marki. Però dan inti taf li pereżempju ġejja triq kollha ħoffol. U jkun hemm konsiderevoli. Inti sa ċertu punt kważi tuħodha bħala logħba żlalhom inti qed tgħaddi bejn il-periklu tagħha hija li minn ġej mill-faċċata qed jagħmel l-istess ħaġa bħalek. U minn ġej minn dik qed jagħmel l-istess ħaġa bħalek. Allura inti qed tevita l-ħofra biex tmur dik in-naħa u qed jagħmel l-istess. Taqlek minn hawn pereżempju, inti taqlem minn hawn da ġej minn hawn, jiġifieri allura jiddependi ħafna mit-triq, imma b'għad pereżempju ġieli kellha. Ejja dik kontrenjata li għandi ġifieri. X'aħna Malta. Anzi naqra ħjar. Imma tef ikollok toroq pereżempju bħal-Arġentina fejn inti ikollok il-cruise control twaħlu L-Arġentina toroq infiniti. U m'hemmx kollha ta' xejn m'hemmx traffic ta' xejn imma f'ċertu partijiet ikun minimu. Pereżempju meta mmur lura lejn Namibja huwa post enormi minn ma jafx, pajjiż sabiħ ħafna. Inkredibilment it-toroq dritti. Anke it-tip ta' gravel ta' off-road huwa graded, ġifieri inti tkun taf il-tip ta' triq minn qabel. Alright. U ġieli il-gravel tista' tibqa' dej fuq su normali. Imma tant huwa dritt periklu għax inti tibda tonqos. Għax tiġi boring ħafna. Boring ħafna. U jinġieli ġinna sqallija. Għalhekk inħobbu toroq hekk. Boring ħafna. Tibda tonqos. Huma min jagħmel toroq kbar hemmhekk anke bit-trailers jixxiftjaw. Ġifieri il-ġurnata mhux dejjem tkun l-istess. Pereżempju issa lejn l-aħħar mill-Messiku kont qed nsuq anke ma' skoċċisa minna xebba winding roads, imma meta ngħidlek winding roads ġifieri sigħat sejrin hekk biss. Imma hekk biss, ġifieri li kważi titieqa għax tħoħ u straining ħafna. Straining x'inti nkollu titnaqqas taqleb il-gerijiet. Mbagħad għandek ikollok ħafna sharp turns, mbagħad tafissib ħofra waqt fid-dawra, mbagħad tafissib track tiela kontri. Inti mhux kemm tgħid. Però ġifieri jekk nasbu li fl-Ewropa għandna toroq interessanti qed ilqgħu minn hawn morru użuru pajjiżi oħrax hemm toroq inkredibbli. Il-Peru pereżempju. U toroq tajbin sbieħ pereżempju bħalma naraw aħna lejn Svizzera li fihom tarmak tajjeb imma xenarji tal-ġen u dawk id-dawriet sbieħ isibtek dawk in-naħat. Jiena kont se ngħidu li ma taħseb kien l-iktar post li tgħid wow. Ma nistax nemmen li jetaw jien. Mela bla dubju tinżel iċ-Ċile il-naħat isfel ġifieri għandek in-naħat tal-karrettera Awstral Route 40 ġifieri għandek tibqa' sejra tibqa' nżel sal-Patagonja. Inkredibbli xenarji li tibda tara ġepajnek wara udnek, ġifieri. Glaciers, montanji, gravel roads. Siġġa, diffiċli, tant irina ninsihom mbagħad bla nirtat li tillallu komtaw pereżempju. Il-Peru l-istess hu xeni tal-muntanji l-Andes, ġifieri. Ġifieri jekk nasbu li x-xeni li naraw ġel Iżvizzera ġel Ewropa jiena għexthom anke fl-Amerika. Kultant tgħid di xena li aħna hija sinonima ma' pereżempju mal-Iżvizzera jew ma' xi pajjiż ieħor. Faċli mmorru. Dak iktar faċli għalik. Li jiġri ħafna midrabi li inti mbagħad ċertu fejn ma bqgħux impressjonawk. Ġifieri tkun ġara qed tirrepeti, l-istorja tibqa' tirrepeti. Pereżempju il-Brażil kemm hija dejjem l-istess aħdar ma taf qatt. Issa ovvjament jiena ma wasalx sa fuq tal-Brażil, ġifieri
Brażil huwa post enormi hu. Maħdar, tifed, kollu montani mollijiet u ħafna siġar. Ma dens ħafna. U mhux biss, jiġifieri għandek Kolombja dak il-postijiet. Però mbagħad il-Kolombja għandek parti fiha deżert ukoll. Għaddejt minna. Il-Peru, per eżempju, għandek ħafna deżert, Ċile għandek ħafna deżert. U sabiħ immens ukoll, ġifieri. Imma ħafna toroq challenging, per esempio Ruta 40, Route 40, li hija famuża ħafna, però nħata fuq diżastru, ġifieri. Issa qabel podcast kif għadlek bejn nitkellmu ftit, u għattinna xi triq perikoluża ħafna sinonima ma l-riħat. Le, mux dik. ħafna li sar. All right. U li għamilta u ma kienx diffiċli bħalma. Ekku, jena mill-żewġ toroq partikolari li speċi n-nies jgħidu kemm perikolużi. Ġal Bolivja, Death Road, il-famuża Death Road, jisemma magħha, Death Road, jiġifieri. Ir-raġuni hija li mietu ħafna nies fiha, bil-roti u bil-moturi. U triq oħra li nagħmel ġewwa l-Peru, il-Canyon del Pato. Canyon of the Duck, Pato tfisser papra. Però jiena ngħid għalija mhux di bluff ġifieri, però anke ċertu nies oħra għamil toroq iktar perikolużi minn dawn li semmew. Daw rabbew ċertu forsi storja magħhom biex pereżempju Death Road qabel ma nfetħu toroq oħra kienet l-unika triq pereżempju biex tgħaddi mill-La Paz għal xi posti oħra nsejt ismu. Allura kienet xejn smit, niktebhom. Kemm għaddejt minn posti. Hemm ċertu postijiet laqas taf nippronunzjahom ġieli, wara kemm ħaniftakarhom. Għadi triq pereżempju kienet li tilgħu jinżlu minnha u l-isfel di metri kbar, daw meta jaqgħu jibqgħu hemm. Ħadd ma jerġa' jtellagħhom. Tifhem. Mejjed hemmhekk daqshekk. Hemmhekk tibqa' hemmhekk, ġifieri intu qgħid u dak il-funeral tiegħek. Daqshekk hemm isfel. End of story. M'hemmx barriers. Daw, jiġifieri hemm isfel. Kenjien ukollu siġar. Ġifieri qgħid intu hemmhekk. Infatti fl-istess famuża Death Road kont ma wieħed mill-Bolivja u ma' Ġermaniż u daw qaflu dron fuq siġra ta' temat li fuq ddeċieda li immur għaliha u ntelaq fuq is-siġra u aħna nżommuh bidwa s-sogra li jinżel hemmhekk u ma jsibu ħadd daqshekk. Maddiju. Ħabba dron. Ħabba da dron. Ħabba da dron. Ġifieri dik waħda minnhom Death Road sabiħ immens, ġifieri xenarji tal-bliħ. U da famuża Canyon del Pato, però mbagħad hemm toroq oħrajn li probabbli missajthom li huma famużi, mhux neċessarjament perikolużi, però jiena naħseb fil-fema tiegħi ħafna iktar toroq perikolużi. Pereżempju, waħda mill-nibqa' niftakar kienet pereżempju kelli nsuq il-Bolivja fid-dlam. Meta minna Death Road u ġejjin lura, l-Ġermanisti u nimmaġra ma jkollhomx dawl tat-toroq hemmhekk xejn. Le, ċertu toroq ma jeżistix. Eżatt. Waqgħet l-kaxxa ta' wara u ma ndunax jiena rħaqtu fi triqetlu fejn il-kaxxa. Għallejja jmuru fittxu u domna nduru l-ħaq daram. U jiena bil-lejl imbagħad daqsxejn bil-vista, kulħadd fimni apart id-dlam ċappa ma kienx inuċċali miegħi. Panikjajt biex wasalna lura. Żgur fid-dlam ċappa, u ma tafx hemm u taf issib xi annimal ħofra. Ġifieri dik kienet li esperjenza ferm iktar tal-biża milli hemm id-Death Road. Il-mutur tiegħek għal-map xi dawl xi programs jew ġa sid dawl tiegħu. U daw dejjem jonqos. Xelletis u bdew jinqataw. Infatti issa meta l-istajt il-vjaġġ ordnajtlu par auxiliary light. U waslu daw wasal il-mutur għadu ġej. Mbagħad naraw alla meta jwaħħalhom. Għax Malta ma jkollokx użu, ma meta suq mbagħad dis-sitwazzjoni tinduna kemm huma utli. Infatti l-Honduras pajjiż illi ħafna nies jevitawh literalment, meta jaqsmu minn Nicaragua li huwa pajjiż ieħor li naħseb li għandi world record jiena għal border crossing, għax naħseb ħadd nagħmel border crossing ta' Nicaragua faqs kemm għamiltu jiena, għax dal ċekkjawni xejn, mistoqsijiet mill-inqas, ġifieri bejn Costa Rica u Nicaragua għamilt ta' f'satejn u nofs, ħafna minn nies 5 sigħat. Standard. Border crossing, jiena ħsibt li għadni mhux lest, infatti bdejt ngħid imma possibbli. Ma xi tkun nara ħafna vlogs, jieħlu fil-border crossing.
border crossing. Għalfej, x'inhi l-biċċa xogħol, x'inhi l-proċedura li waħlu daqshekk sigħat? Mela, l-għon eżempju Sitt sigħat border Nicaragua huwa pajjiż biex qegħdin nitkellmu bħal Iran jew bħal Korea ta' fuq. Għandhom dik il-gvern għandu daqsxejn Irridu jaraw min dieħel minn fejn ġej. Mistoqsijiet jibqgħu żommu kemm. Ħafna naħseb il-ħin ħalluk waħdek. Jiċċekkjawlek il-mutur, pereżempju jiftħulek kollox, fimt? Parti li jkun hemm għax inti kulħadd kan kju kulħadd ħejħol ħin tiegħu. Mhux hekk. Jiffri issa mbagħad jekk jissospettaw xi ħaġa fik. Ovvjament, intqajt ma' Ġappuniż ilu suq ir-rota 23 sena, jivvjaġġa, personaġġ interessanti ieħor. Ġifieri da bir-rota jien lestejt qablu. Essja? U żammew hemm letteralment, hemm qed ġara li jħirdu jsaqsuni iktar mistoqsijiet. Ma taqsewni xejn lili. Essja? Fit mistoqsijiet u kont barra Min jaf. Mbagħad forsi jgħidu dak kara. Ġifieri. Ma laqatnix. Jista' jkun hemm. Biex tagħmel sitt biex tisena biex taqsam minn border. Għalx kju jintela wkoll. Mhux hekk. Ikun hemm anke l-istess biex jaqsmu anke pereżempju lejn Venezuela. Jiġifieri però jiena għamiltu 50 żmien. Imma kont qed ngħidilkom pereżempju l-Honduras, anke l-Nikaragweċi li jevitawha, però mhux daqshekk. Jiena pereżempju x'inti minn Nikaragwa tnejn tmur Honduras u mbagħad tmur El Salvador u mbagħad tibqa' sejjer. Jiena mill-ġimgħatejn Honduras għamel Maltin biss, qed ma' tliet Maltin. Missjonarji ma' żewġ isifijiet u Assis. Assis għamel ħafna ġid, jiġifieri biss da ground tal-futbol full. Bena ħabs u bena dar tal-anzjan. Fader Gawċi, tal-ġen. Għam Maltin li ma nafux bjom li għamlu affarijiet. Għedem missjonari, eżatt. U rispettivament jek ma temmix jew le, għedun nirrikonoxxu li dawn huma nies minn Malta, pajjiż li ħadd ma jabbina, u dan marem u da bnilhom ħab, bnilhom ground, tgħid bnilhom ħabs għalfejn, mhux għax il-ħabs li kellhom kien tal-biża. Tal-biża, eżatt. U għal hemm bżonn ikun hemm ħabs diċenti. U inti rajt ħafna minn daw il-missjonarji, x'inti missjonarji. Eżatt, jiena ovvjament hawnhekk kelli kollaborazzjoni ma' organizzazzjoni missjonarja li llum qed naħdem magħha wkoll fortunatament. Jisimha Missjo li nħaġġixkom ukoll, insomma, ovvjament dal-podcast ħajħroġ taħt, però għadha għandna il-maratona ġbir ta' fondi għandi ġurnata xogħol. Hemmhekk imma insomma għal-ġid fl-aħħar mill-aħħar u rispettivament jekk inti reliġjuż temmix f'xi Alla jew le, min naħseb illi tgħin hija xi ħaġa sabiħa. Le, u anke inti jħossok tajjeb tgħid ismek li tagħmel xi ħaġa għal-ġid. Għal ħadd ieħor. Opportunità f'dal vjaġġ partikolari li intqajt ma' diversi Maltin li xi wħud minnhom forsi għenu fuq livell ngħidu aħna spiritwali, però xi wħud minnhom kif semmejt għenu is-soċjetà minn angoli differenti. Ġifieri meta tara l-Maltin ukoll x'kapaċi nagħmlu, fehmtu? Minn dal-att. Il-missjoni Maltin jibrillaw nimmaġinaw jien. Ma sfortunatament ħanejdu hekk din xi ħaġa tisparixxi, ġifieri missjonarji Maltin ftit li xejn għadhom imorru, ġifieri naħseb l-aħħar tnejn li marru l-kuġin tal-mara qiegħed Kuba u ieħor li qed bħalissa Malta Fader Mark Poli qiegħed iċ-Ċile li żer wieħed għandu fuq ħaġa fuq l-40. Imma bqija li hemm ġifieri ħajmutu fejn. U ma rġgħux jirprejsjaw. Il-vokazzjonijiet naqsu ġifieri. Il-ħajja llum kollox marġa. Però tajb li sebu wkoll hemm nies missjonarji li mhux neċessarjament huma assasin. Eżatt. Missjonarji nisna. Pereżempju tal-mużew. Hemm tal-mużew li qegħdin hemmhekk, pereżempju hemm nies lajki li qegħdin ukoll jagħtu xogħol servizz Malta mhux fejn tkun qassis. Ovvjament bis-saħħa ta' Missjo kelli l-opportunità li mhux biex inżur il-pajjiż, jiena mmur f'postijiet li ħafna nies laqas biss jimmaġinaw li ħajmorru. Jiġifieri mmur ġo villaġġi foqra fejn m'hemm xejn, fejn ma jistgħu jisparixxu, fejn faqar estrem. Ġieli mor xi post li tgħid mux li kellek expectation, ma forsi ma pretendejċ, jien naf l-akkoljenza, ma pretendejċ laħassib xaħġa partikolari, ma nafx li tgħid isma' dik xi ħaġa li muħan insija qatt. Jiena naħseb illi f'daw il-pajjiżi il-foqra ngħidulhom hekk jew tat-tielet dinja
ġeneralment jilqawk ħafna, irrispettivament mit-twemmin jew kulur tiegħek. L-Afrika daqsxejn eċċezzjoni jilqawk imma l-bniedem abjad huwa ekwivalenti għal flus. Però mhux hemmhekk biss. Però xi ħaġa li sabi jilqawk ġifieri għax huma tjelgħu flus. Jilqawk imma mhux brute force. Però inti għalihom fisser flus. Jasbu li inti dejjem tiġri bil-flus u lest li tqassam. Però pereżempju l-Amerika Latina u l-Indja u l-Pakistan welcoming ħafna. Ġifieri hemm it-tanni, hemm il-bewsa ħaġa li pereżempju li qed naraw Malta dik isparixxiet. Illum isma' ġejna metropoli aħna. Isparixxiet l-Anselmu la Bonġu. Jien pereżempju li nagħmel fil-għodu nitla' żew solari tara xa xogħol fejn jesew. Naqaf kull solar nitbonġu kulħadd. Jiena minni jekk fimt il-karattru tiegħi nemmen li dik it-tieni il-pass biex nibda ġurnata tajba. Imma tispiċċa bit-tajt inti tispiċċa anke fit-triq. Kulħadd tal-jaddas rasu. Jiena kemm jista' jkun anke sija għal-safety tiegħi u naħseb illi kieku kulħadd jagħmel il-parti tiegħu. Il-parti tiegħu pereżempju li xi kultant iċċedi xi ħadd. Għalfejn ma ċċedilux. U speċjalment bil-mutur għandek iktar iċċedi. L-ewwel nies qed iżżomm il-kultura tal-bikers healthy. Minn scooter jew mutur kbir. Qed nagħtu pressjoni tajba li aħna tal-muturi mhux ngħaddu bejn karozzi bħala mġien imma kapaċi wkoll nagħtu spazju l-ħaddieħor u għandek is-safety tiegħek kollu. Mhux hekk. Ġifieri hemm iktar minn fattur wieħed. Ġifieri jien din nixtieq nara jiena naħseb li hawn Malta kemm għandna nafhem niddevjaw ftit hawnhekk imma nagħmel messaġġ żgħir għall-bikers kollha jiena min ħadd fis-sens wieħed mill-ħafna bikers li hawn jiena fl-ebda grupp ġifieri rari noħroġ Sunday Rise għax insuq kuljum il-mutur. Però xi kultant il-mutur tant issuq. Xi kultant iva veru. Li tgħid isma' hekk hemm nara li hawn gruppi ta' bikers ġifieri, però l-istess gruppi jiena pereżempju ftit ilu kelli bżonn nitla' Sawdex u l-istess komunità tal-bikers ipperikolat l-ħajtix kif bdew jgħidu miegħi. Eżatt. Ma kienx pjaċevoli noħorġu il-mutur, ġifieri tajjeb jieħdu pjaċir u noqogħdu attenti, però noqogħdu attenti ma nisparawx ġasajna wkoll għax aktar ma jkun hawn inċidenti ħejlew l-insurances, pereżempju. Kollox. chain reaction. Nasbu f'xejn il-mutur huwa sabiħa jiena jiġi xiġri il-mutur ma nibqa' nsuqu ninkoraġġixxi nies li jixtru l-mutur għax naħseb hija xi ħaġa tik il-libertà fl-istess ħin f'pajjiż fejn ġie mifquh bin-nies. Tina neħilek l-istress ukoll. Neħilek l-istress, stress u l-ħin u l-parking ħafna affarijiet. Ġifieri daqsxejn f'kull pajjiż għandu daqsxejn tiegħu. Issa, liema mument minn daw issa forsi l-aħħar waħda tkun iktar friska li li għamil sena inti għal tkun iktar tista' tispjegana. Liema mument li kien l-iktar tal-biża' inti mort jew għaddej xi triq jew mort pajjiż taw tal-biża' qed nitlaq minn hawn. U anke toroq li tgħidtaw din. U f'hekk xi ħadd prova jsirqek. Xejn tal-biża'. Ara, fortunatament qatt ma kelli esperjenzi negattivi li ħanitlaq. Kollha kemm huma. Però kont postijiet fejn hawnhekk ma nagħmilx iktar minn sija jista' jkun. Pereżempju meta saqt lejn Somalja, fil-parti ta' l-vjaġġ tiegħi kont il-Kenja, kienet tisma' Somalja. Spiċċajt għaddejt minn post insomma parti mir-rotta li ppjanajt u f'dal postijiet ma kien hemm xejn, ma mhux għax kien hemm il-biża', ma pereżempju post li ġejt paranoid kien South Africa. Kulħadd jgħid li kemm hu perikolus, qed tdix minn hemm u toqgħod hemm. Xi kultant forsi mbagħad timla rasek imma tgħid. Imma kien hekk vera kif jien ma ntqax baħamma imma wasat ta' fatt. Ġifieri l-affarijiet juru li South Africa huwa pajjiż perikolus, hemm ħafna kriminalità, hemm ħafna ser, hemm ħafna road rage, ġifieri. Però jiena ma esperjenza hija tajjeb. Ġifieri jiena dejjem ngħid li ħaġa li għamilt ukoll qabel kont nara ħafna channels ta' nies din jivvjaġġaw kont nistimula ruħi minn dak li qed jagħmlu, però ma ninsewx
id-dinja tinbidel ta' kuljum. U l-istess post li għaddejt illum minnu jiena tgħaddi għad inti u sibu differenti. Pereżempju postijiet bħal Kolombja u l-Ekwador daw kif tagħmel ix-xita jingħalqu toroq. Jew kien hemm landslide inbidel kollox inti ħadaddi minn hawn ma tistax tgħaddi minn hemm. Jew l-art farket jew xi ħaġa biex intik eżempju wieħed ta' ġifieri jew tinqala gwerra, fimt? Ġiet illum dawn rajtu għadha ma tafx ħassib. Visit f'daw tliet snin, tliet snin vjaġġi, qatt ma sibt problema perikoluża li sibtek allarmanti. Le, jiena ma nafx. Ġieli aħna naraw. Jiena l-iktar ħaġa li ma ktibniex, eċetera, però l-iktar ħaġa li naħseb jekk rajta dejjem l-impressjonatni dawk il-kilometri kollha dort id-dinja, engine failures jew affarijiet zero. Le, mux engine failure, such totalment le, punchers. Punchers. Għanna minn detri, hemm ċans li nieħdu puncher naqgħu ġo ħofra, ner u. Fortunatament, jiena naħseb nikkonsidra li pjuttost fortunat. Mux għax nemmen ħafna bil-fortuna, imma naħseb hija xi kultant iva. Nħoss li iva. Għax per eżempju tuħu puncher, ma la tnamel ġili kilometri in the middle of nowhere ma tuħux puncher. Un batta sal ġevillax u tuħu puncher. Jew tasal jew fejem vulcanizer. Puncher u d-din. L-istej dal-vjax kollu, kif sħal dal-villaġġ ħat puncher. Sib 5 numri red. Minn dak per eżempju, sambat jiena kuljum niċċekkja l-magna. U hija xi ħaġa li jiena jekk mhux kuljum regolari ħafna, ġifieri ndur narak m'hemm xi hosepipe maqsum, kemm xi żejt ħiereġ, il-frieket, kemm mibrum, jekk hemm xi ħaġa fit-tajjer, ġifieri ndawwer it-tajjer qabel ma nitlaq, nara l-brake pads fiex waslu. Mhux hekk. Nara l-katina fi xinin, nillubrika l-katina, ġifieri general maintenance. Issa jekk il-mutur twiled tajjeb, hemm ċans ta' ħebqa' tajjeb. Mhux hekk. Issa jiena m'iniex aggressiv fis-sewqan tiegħi, ġifieri. Eżatt. Dik sejn ukoll, eżatt. Isma' u tittasalu. Kull ma kelli essaċ fil-magna ma ta' konti l-Arġentina bada li kelli l-ilma bej il-pipe li bridge bej ċilindri, unbad dik sewwej ta' Buenos Aires, infatti jena unbad minn isfel il-motur battu bit-trak bil-van. Għax ma sir fejn sewjeħ. All right, ma sibx. ħadd ma li tisewwew le. Jew kuħad li ħabba l-pars u di biex ħabbi sewwejta ġifieri saraqni ħajja ġifieri. Eżempju, tħonna fiha hekk. Da biex bidel li għax jiena mbagħad provajt nillapazza miltu daqsxejn epoxy. Mbagħad wasaq l-Arġentina insomma sib wieħed li resti jaqdini u da biex ġifieri kisser l-epoxy veru kellu jaqla t-tank, apparentement kellu jaqla l-kurbulaturi, marx tara żewġ O-rings tixtihom mingħand l-Iron Mangri u żamlu $250. Serba sigħat xogħol. Essa, li għalihom $250. U le, nħajjinet lu qed imma kelli bżonnu. Tiġi darek mal-ħajt. Għax imbagħad tittara fejn ħassewwi u mhux daqshekk xi kultant tkun faċli u inti tkun tittara li ħassewwi ħatitlaq fim. U issek xi kultant ma tix toqgħod attent għax xef jagħmellek xogħol ħażin, allura min ħafna bidrabi ma niċċaqlaqx minn il-mutur. Ġifieri meta jagħmlu li service jiena nifilmjah ħabba l-programm televiżiv għax ovvjament nistgħu nsemmuh. Mela, insomma, parti mill-vjaġġ kien ukoll li qed isir programm televiżiv flimkien kollaborazzjoni ma' Missjon Malta, l-istess organizzazzjoni llum qed naħdem magħha, bissa biex jittella programm ta' avventura bil-mutur kif ukoll anke biex tintlaħaq kuxjenza dwar xogħol missjonarju li jsir madwar id-dinja, mhux biss mill-missjonarji Maltin. Ismu l-programm? Il-programm jismu Dinja Mutur. Jekk Alla jrid is-season li jmiss dali għadni kemm spiċċajt jibda x'għandha minn Ottubru din is-sena. Li ma stazzjoni ma sa tafux għalissa, ma tafux għalissa. Le, one. Issa nagħmlu link insomma isfel biex. Għala xejn jibda minn Ottubru. Minn Ottubru mela taraw Dinja Mutur u taraw fejn ma. U hemmhekk taraw l-Amerika. Dan huwa l-aħħar vjaġġ flimkien ma' Missju ġifieri. Fej konna? On the road, L-imma pajis is-sorprenditi. Għara, jien naħseb li għattissi, wow. Wow, għara. Pajzi kolla. Pajis li. Forsi fejt isma, jikoll l-opportunità nerġa' murem. L-Iran. Iran. All right.
Assja? Di xi ħaġa, alright, bħalissa. Eżatt. Bħalissa xejn wieħed jaqal. Ma ħax il-gwerra tal-Iraq. Eżatt. Però kont hemm meta bdiet. Meta bdew l-attakki l-ewwel meta Iżrael beda jattakka l-Palestina. Ovvjament imbagħad l-Iran titkellem. Però nemmen l-Iran għandhom kollox. L-Iran fej isom ċinet Jekk għandek montani għandhom, jekk għandek rivers għandhom, jekk trid. Mela, ovvjament huwa pajjiż b'kultura kbira, kultura persjana. Ifri għadhom proud għadha titħaddan ħafna l-kultura persjana. Għalkemm mill-Persjan antik ma fadal xejn fil-verità, Persepolis imma tantx fadal xogħol. In-nies l-akkoljenza li kulħadd jitkellem u hija autentika. In-nies friendly ħafna. In-nies. Jekk taħsbu li l-Iran huwa Musulman huwa miraskom, Assja? jenqas minn nofs li huma Musulmani. Jew Musulmani. Illum il-ġurnata. Assja, all right. Ovvjament ikunu Musulmani bħalma ġeran kif pajjiżna ngħidu aħna Kattoliċi però ma nipprattikawx. Ma jipprattikawx daqshekk. Żgħażagħ huma moderni, huma kkulturati ħafna, jistudjaw, għandhom edukazzjoni għolja ħafna. L-Iran huwa pajjiż żviluppat. Assja? Żviluppat. Jien għandi ħbieb Jien għandi ħbieb hawn Malta. Għandek pajjiżi sbieħ, pereżempju, Belġa d-Desert imma sabiħa, tibblendja mal-komplement belt kannella isa ħamrija, bil-ħamrija literalment. Teheran, pereżempju, għalkemm hija belt kaotika, però l-aqwa ikel, l-aqwa kafè ħassibu hemm l-aqwa ristoranti, affarijiet li qastejt imma daw fuq l-Iran li soltu nitkellmu dwarhom. L-Iran mod partikolari. Namibja fl-Afrika, pajjiż żviluppat ħafna, nadif, l-iktar pajjiż safe probabbli li kont fih. Ġol-Afrika? Ġol-Afrika. Naħseb imbagħad minn dal-vjaġġ diffiċli tgħid, il-Messiku naqtaw sabiħ ħafna ma dortux kollu. Però għandu ħafna storja, jitħobb il-knejjes pereżempju anke jekk ma tħobbhomx sbieħ, però mhux hemm biss. Però naħseb il-pajjiżi tal-Amerika ċentrali. Jiġbduk l-iktar. Iva, naħseb illi jiena toġobni pajjiż kbir, però mhux kbir iżejjed. Pereżempju kif qed l-Arġentina pereżempju enormissima. Kbir, toroq monotoni, dritti, l-affarijiet ma jinbidlux. Dik iddejjaqni. L-Amerika ċentrali hemm biodiversità qawwija ħafna pereżempju, hemm ħafna affarijiet oħra ħafna xtara. Tajjeb. Tal-Iran sorprenditni jien. Ħasra l-Iran. You never know. Imma taf għalfej. Bas jiena qasna taf għat ma interessani li nċekkina fuq l-Iran. Ma sapress tiħabba l-gwerra, u dejjem kelli veduti li l-Iran hija jennaf. Desert. Li għansi bil-kontra għandhom minn kollox, ġifiri jekk. Pajis li ħattu għal-pjaċir u għal-Pakistan. Issja? Ma biex xtara daqs kemm hemm fl-Indja, però xi raġuni l qatni iżjed. Issja, alright, il-Pakistan. Irradim irrabi magħna. Ekket narax. Mela, reġgħu għaddew, kemm għaddew? 25 minuta? 25 minuta taru għadna nibdew, għalek għatlek iktar minn sa' issa xin ġollura forsi nibdew l-skript. Esattament. Mela ġen nifqu 5 minuti, pawem. Mela, inkomplu. Ġejna l-ura. ħanabdu għal-ritratti, interessanti li jintom ħatalawum u koll ħantalawum. Niset li stessa kellhom stampa, pero ħaj vizualizzaw. Eżatt. Mela, l-ewwel ritratt, Steve. Iva. Naqra storja fuqu. Mela, dak ir-ritratt għażiltu biex nurikom illi kemm huma welcoming in-nies fil-pajjiżi li mmur. Jiġifieri hemmhekk ħireġ minn ġa skola, hemmhekk l-Indja jidilli. Speċjalment fl-Indja għandhom dil kultura li jilqgħu ħafna l-barrani. Speċjalment hemm maskejjel, ratfal li xaġa straordinarja li mhux xi ħaġa ta' kuljum li ħajja. Pereżempju ġa ċertu pajjiżi, ġa l-pajjiżi kollha jeżistux il-muturi kbar, però f'ċertu pajjiżi ħajkunu ferm inqas. Mhux hekk eżatt. U iktar ħajkunu fil-villaġġi. Oslu. Ta' min jgħid bħalma diġà semmejt li jiena
Meta kont inżur daw in-nies, normalment kont inżuru fil-villaġġi. Mhux hekk. Dawn ma postijiet remoti. U hemmi anke għalik li tieħu dik ix-xi ħaġa dik l-esperjenza mhux hekk. Hemmhekk sejjer, però kelli simili jiena u di. U għalihom it-tfal hija opportunità. Mutur kbir, raġel bil-helmet għalihom mhux. Il-bisi daw ħafna rari li ħatara xi ħadd li t-shirt għal siet ejja ħammurru. Ġifieri għalija kien ritratt mod partikolari huwa kemm in-nies jafu jkunu welcoming u kemm lek differenza fil-vjaġġi tiegħek. Naħseb illi dik huwa sabiħ illi tivvjaġġa barra mill-Ewropa. Eżatt, dik fl-Ewropa biex tesperjenza. Sejba dik fl-Ewropa. Mhux se jagħtu kasek. Eżatt, xejn. Eżatt. Ritratt. Hemmhekk l-Afrika fil-bidu tal-ewwel vjaġġ tiegħi, hemmhekk kelli l-istess esperjenza sabiħa illi. Biex skola u qed ukoll. Le, hemmhekk nara xi soru jisawna hekk. Qed nara sew. Jew. Le dik tfajla ta' libsek ta' tixar, hemmhekk huwa post daqsxejn xott, b'ħafna trab u jattu xarhom minħabba trabbijiet u minħabba anki. Mhux ħabba l-reliġjon tagħhom. Le, għalkemm l-Afrika hija post diversità kbira wkoll, ġifieri aħna sfortunatament nasbu li minnu iswed jitkellem l-istess lingwa u għandu l-istess tħaddin, l-istess reliġjon. Fil-verità mhijiex hekk. Anzi daw sfortunatament hemm xenofobja bejniethom daw joqtlu xulxin. Mhux hekk. Regolari, ġifieri, jiena rajt filmati tal-biża' ġifieri, nies jinħarqu ħajjin, ġifieri, jinħarqu ħajjin. Ma se nitkellmu fuq negattività mhux l-argument. Hemmhekk kien fil-bidu tiegħi hemmhekk l-ewwel esperjenza qed nintaqa' ma' tfal. L-ewwel darba u hemmhekk minn forsi jafni wkoll li jiena għamil 30 sena fl-arti marzjali l-ġurnata minix attiv f'nqas għalissa żarmajt. Abba żmien? Storja xejn komplikata, però tajb ukoll tuħu break fil-ħajja. Tin spazju l-affarijiet oħra. Kif deġejt il-ħajja tgħaddi malajr u mbagħad tinduna li x-xjaħt u tgħid dik ma miltix. U forsi llum qed naqbad affarijiet oħra li def ikunu ta' pjaċir nagħmilhom anke issa at this stage in life. Eżatt. Però dik kienet ngħid huwa kienet l-ewwel mort hemmhekk u għamiltu anki lezzjonijiet ta' arti marzjali. Tipprova tkun qiegħed hemm tiżix daw it-tfal ma jkollhomx din l-opportunità illi jitalmu affarijiet ġodda. Żgur dem l-istess. Għalthom il-ballun u bil-ballun, allura fatt qed nurrihom xi ħaġa ġdida kienet ukoll ta' interess. X'anka teachers tagħhom naħseb tħajjar. Arti marzjali? Biex tgħid tagħmel xi ħaġa differenti. Ma tiġi li kullu kien arti marzjali. Għandilhomx il-kaxxita? Le. Dak għallu bdejja Mela, dan ritratt. Dan ritratt ngħidlek jiena. Ngħidlek id-dritt kif battu. Ma ngħidx it-title li ktibtilna għax bat li ritratt tal-nofs. Dik esperjenza kera tista' tgħid illi u kelli nagħmel deċiżjoni pjuttost qiebsa. Hemmhekk il-Mozambik. Dak il-każ seħħ mod stramp ħafna, hemmhekk qaċċat il-biceps minn postu. Literalment il-biceps qaċċat minn hawn. Waqt li kont wieqaf. Mhux fuq il-mutur. Fuq il-mutur, ma mhux qed insuq. Mhux tinsuq. Ma pratikament jiena on the day kont mifti ma' grupp ta' bikers kollha bil-BMW, kollha bil-GSS ġifieri. Mozambik huwa pajjiż illi imħallat ukoll għandek il-bojot u għandek is-Suwed, hemm influenza Portugiża, il-Portugiżi li baqgħu jiġġeneraw hemmhekk, u probabbli nies li ġew minn pajjiżi oħra. Insomma, b'kombinazzjoni tqajt ma' dal-grupp ta' bikers u qalu li kienu sejrin x'imkien u mbagħad qalu li batu li location. Insomma, filgħodu battilu messaġġ ma rispondilix biex ibatt il-location u ddeċidejt qed mela ħanibqa' fil-pjan tiegħi u mmur bejra post mal-baħar. U għamlet ix-xita. Għal min forsi jaħseb li l-Afrika ma tagħmel xita, ġel Afrika tagħmel ħafna xita f'ċertu postijiet.
Insomma, bdejt niżla x-xita. Jiena mort biex inħallas it-tol, probabbli kienet l-unika tol ġel-Afrika kollha. Right. U Vera, għatma smajt. Le, ma rridx tol ġel-Afrika. U ġel-Mozambik naħseb l-unika waħda. U mort biex inħallas, meta ġejt biex nerġa' niġi lura fuq il-mutur, naħseb tħallat l-ilma maż-żejt li kien hemm fl-art, u żeqet li saqajja, u l-mutur qabad jiġġenneb. U provajt iżżomm. Jabbat il-mutur u spara il-masif. Istja. U għajt fl-art, u dak baw ħarsu lejja ma fumux ġara, u jenna t-dejdilom speċi weġġajt, faw il-mutur, nuħoċ minn ġattol, namela xarmettu taqbiz l-katina minn mal sprokiet. ċaħġa li I oversight li ma konċet namel maintenance fuq il-katina. Il-katina waslet kienet biex tinbidel. Lak li soqsa fejn. Bidi soq bidejk, bid-masil mċarra. Fajt id-dejja fuq il-handlebar, ovvjament dal-moviment stajt namlu u soq xi 200 km. Bluġieħ. U wasalt temmek, spiegajt il-tal-hotel lak li kien jaftit bl-Inglis, u nitlajna l-bagalji u emmek kien moment fejt nikkontempla mux ura d-dar. Istja? Jew n-opera emmek, jew nkompli kif kont. U naħseb l-isparijiet emmek mux. Mela, ċaffezzati. Probabli minn fej kont rid nivvjaġġa monta kilometri biex ninżel il-kapitali Maputo. Għax hemmhekk probabbli hemm l-aħjar sptarijiet. Mhux hekk? Hemm ovvjament irid nara kif kont insuq il-mutur probabbli mhux problema, ġifieri. Minn tinsiex għalek bluġieħ. Bluġieħ, imma jien xorta wara ftit jiem komplejt insuq, ġifieri, kont għamilt jumejn hemmhekk fil-hotel tlieta u komplejt, ġifieri. U bluġieħ tlaqt barra nsuq, ġifieri hawn nimxi. U movimentu ta' idejk. Ovvjament fil-bidu kien kont miġuħ hawnhekk u tagħmel dal-moviment. Però kont naflek kan opera hemmhekk, rid nagħmel xarejn fil-pajjiż. Tifhem miżerjament. Issa l-opja kienet mill-Mozambik ninżel South Africa fejn hemmhekk ituk 3 xhur visa. All right. U kont nagħmel operazzjoni South Africa fejn probabbli possibilità, però kien ifisser mbagħad il-vjaġġ kellu jinqata' iktar fil-qasir. U mbagħad iddeċidejt li inkompli l-vjaġġ kif kont. Issja? U komplejt 6 xhur oħra. U xieġri l-umbat? Bil-masil. Mbagħad wara xi 3 ġimgħat mal-illuġieħ, għal-masil ikun jibqgħu fuq. All right. Inti titlif dal-moviment l-iktar. All right. Ovvjament ikollok nuqqas ta' saħħa f'dal-moviment ukoll. All right. Iġvinti għamilt 6 xhur, insomma, kollu ma' separazzjoni. U s-sessa jew? Le, mbagħad ġejt lura kont se nagħmilha, ħassruli l-surgeon stess u dik mhux daqshekk importanti. Issja? Għaxxorta, l-idek xorta ħatħaddimha. Ma titlif is-saħħa. Ovvjament baqa' deformat is-sawnek. U operajta qabel ma mor dal-vjaġġ. All right. Però il-masilaw, il-boċċa dawnek, ġifieri tendin twal ħafna issa, għax kellu jwaħħal li tendin ta' walli, fimtu dawn. Mhux tal-li hekk, tal-li biex għaldi potejt saqajja wkoll kważi, x'ma kelli jħodli minn hawn. Kelli opja jew nuża tendin artifiċjali, jew nuża minn tiegħi, għal jekk minn tiegħek għal ħajkoll iktar compatibility, allura l-healing process ħajkun iktar fast healing. Però fil-verità idejja dit l-qabel saqajja. Issja? All right. U fuq quddiem, fuq l-irkopa, fuq il-qasbab, għandi nofs saqajja mtarxa. Ġaħjar nasab minn tendent artificiali. Probabbli, ju. Imma insomma, l-lum psychologically naf il-masil imma reġattex. Jivedi kienet esperienza ta' Mozambik. Siċċur. Taf li jett inġer. Taf naħseb. Ma target kien li t-namel il-vjaċ. U maħsib li t-ġeraw ma taħseb li tiqaf naħseb. Moro, l-essa t-sreġi nammela, fehmt un-bat. Ġi, mek ma taċ sekk għan għafaw jien għan nżellej Malta. Le, kienem, kontemplajta dik l-possibilità, pero għan nżell, għet nara kif mifeħan abbat il-motor, biex nġamu l-ura. Loġistika kbira. Problem ma nammiliex. Allura, għet tissa l-update nispicċa. Għet laqwa li jena idejja għadni. There's a way, jidu. Dan emmek il-Pakistan, emmek l-għol esperienza tijie, emmek ġalluħore, Lahore hija belt kaotika, immens. Pani kbir, hemmhekk qegħdin mela hemmhekk l-ewwel esperjenza tiegħi qed insuq bla helmet. All right. Hemmhekk il-kubtejja xkatlajthom, għax hemmhekk kulħadd jaħbad ġa xulxin. Kulħadd ġa xulxin. Hija dik ma telaqsaqajk u kulħadd jaħbad, imma l-ironija hija li
ħadd ma jġielet. Għax hija Normali. Park waħed imbottaw jaħbod xin, waħed jgħid tifhem. Allura inti meta tkun dawn l-esperjenzi titgħallem anke tiġijaw, iktar tirrilassa tgħidu hiju tiġġieled man-nies. Tipprova. Però li rtejtu kienet l-ewwel darba qed nirriskja ħajti bla helmet. Ġel iktar post kaotiku li. Però mbagħad tagħmel bħalhom. Ujju, mela, mbagħad hekk tagħmelu. Mużek. Le mbagħad Ma bil-helmet li qed miegħu wara. Hija dak huwa wieħed mela dak huwa persuna li kar jaf li diħel il-Pakistan, parti minn bikers group ġal Lahore u laqani ta' ħaddi fejn nieklu, ma ksejr nieklu konna. U dejjem bil-helmet. Issa. Mhux normali. Biex ngħidu ġal-Pakistan u anke bħall-Indja hemm kultura wkoll ta' bikers hemm ħatara muturi bħal Himalayan, Honda pereżempju CB350, n-nies il-komunità tal-bikers jisti kullhom kien. Kullhom kien siba. U hemmhekk speċjalment u l-Indja isma' daw jgħixu bihom. Il-Pakistan kelli esperjenza sabiħa ħafna. U lejn il-Himalayan sabiħ immens. Mhux hekk nimmaġinaw. GB350 kellhom. Dak mhux motor ma tinflax tal dak it-tala. Għax għandu GB350. Mela, dan ritratt, Steve. Hemmhekk dak probablement kelli biex moġġok fil-bidu, ma dak Tunezija hemmhekk. Minn fejn bdiet Minn fejn bdiet. Dak huwa ritratt li Tunezija kien il-bidu ngħidu hekk ta' dal-avventuri. Hemmhekk Rommel Stray li jgħidula msemmija l-ġeneral Rommel tan-Nazi u Ġermaniżi u hija popolari li kombazzjoni ħabib tiegħu kemm mar Tunezija bil-mutur u għadu kemm ħaritrat mill-istess monument. Dak dak huwa l-monument ta' Rommel. All right. Għana mek jisu meta bdiet il-Tunezija, eżatt, kienet baptism of fire iktar minn kollox. Jiena l-ewwel vjaġġ bil-mutur għamiltu fil-99. Dak iż-żmien għamiltu bil-mara, kienet lama wieħed u b'xedu jiena kont xatt sibjar ġdid. U ma setax, u mbagħad kelli nitla' u mbagħad pwebbilt li rid nitla' u l-mara t-telat Kienx l-iktar motor idejja għalet. Faċ il-mara tiskitni kull darba nisemmiha din l-istorja. Ġiet il-mara miegħek. Mbagħad titla' miegħek għadlu għajja biċċajt u għattej. Le, għadik dejjem ċinet ħafna affarijiet. U tlajna sal-Iżvizzera. Issja? L-ewwel darba, mela. CBR 600F. Ġdiet fjamant, b'ċar garanzija mill-garanzija, b'ċar użat biss, l-xajtu. Missieri għamil l-garanzija. Issja? Għax inti s-sitta wara da sejta. Skomdu wara il-footpack u s-sit, distanza għasira. Kiet l-esperienza tijaj bil-mappa GPS xejn. 1999, mela, mux hekk. Kienu jeżistu ta' GPS, imma ma kellix. Eżatt, bil-mappa għastja. Mela, ovvjament qed naraw naħseb li kull mara u. Ovvjament, la semmejna l-mara dak huwa ritrat ovvjament xi kultanti jgħidu kif jgħidu bl-Ingliż after a great behind a great man there is a great woman. Bil-fors isma' ma nafx jiena. Kif semmejna l-ewwel Steve għax ma konniex niftaħ fuq għajjen. Imma qed tissapportek imma biex toqgħod sena minn għajjen. Jien naħseb kukurex li titfel il-barra, dajlek tagħmel sena barra, permek. Naħseb jien, naħseb. Waħda mit-challenges hija. Jiena u l-pukket naħsbu li nitilqu xar. Hawnhekk publicly. X'indak ma nafx. Qed prova. Qed ma tkeċċin. Right babe, xar biss. Mhux naħseb jew qed huhom xarejja. Mhux ħamlu 9 xhur, xar biss. Ilhom mhux. Le, bla dubju. Qed prova lej lealtà lej il-partner. Il-partner ovvjament lej relazzjoni. Naħseb id-diffikultà tkun jiena nammetti jiena bnidem selfish u tkun selfish biex tagħmel dawn il-vjaġġi bil-forsi. Ma tkunx ma tasax biex tagħmelhom. Ma tħossokx ħaġa tajba u xi ħaġa ħażina fl-istess ħin. Jiena naħseb hija fuq il-mara kienet xi ħaġa diffiċli. Immaġina di ta' kuljum di ma tax fejniet, ma tafx x'teġġili. U taf inti tista' taħseb x'inti ħafna mistoqsijiet li saqsuni nies imma inti raġel kif tagħmel. Mhux hekk. Qegħdiex jiġifieri. Mhux hekk.
Eżatt. Inti moħħok tant ikun fokat fuq Fuq il-vjaġġ. il-vjaġġ. Illi ikun l-iktar vera tara n-nisa u moħħok forsi jibda Jiġri. jiġri xi ftit u tgħid kemm isabbi ħadik u hekk imma meta inti tiċċaqlaq ta' spiss ma tantx għandek moħħok jiena ħana fejn ħanoqgħod fejn ħammur dawn l-affarijiet. Mhux inti għandek ħafna loġistika. Imma n-naħa l-oħra l-mara li qiegħda d-dar qed tinkwieta. Ma xed jagħmel Steve. Tifhem. Le mhux easy, tkun support. Apparti minn hekk li mbagħad tissapportjani b'xi mod finanzjarjament xi pala karriera u hekk pala salarju taqla għalet iktar minni allura hija li tipprovdi. U mara taf tħobb ħafna ġifieri mhux il-mara ġifieri u tissapportix bil-forz tifhimni xi kultant jien hekk ngħidha ma nafx xi gwadanjajt minni. Nemmen li xorta jkun hemm kulħadd għandu l-sabiħ tiegħu. Eżatt. Mela, ma qed naraw ritratt Dakar. Hemmhekk huwa monument mitiku. Hemmhekk il-Bolivja. Hemmhekk il-monument salt flats, hemmhekk l-ikbar salt flats fid-dinja. Surreali, post surreali. Aħna hemmhekk huwa dry season ma kienx hemm il-moflar. Bit-tep u bil-ħażin. L-ilma li jagħmel post maġiku, però huwa li jista' jħallik hemmhekk stranded u mitluf. L-ilma hemmhekk. Mela hemmhekk hemm nies li tilqgħu erqu ġaġġa salt li qatt ma sabbhom bil-mutur. Issja? Għax meta jagħmel il-movert jirtab, mhux hekk hemm min is-sogra qatt ma sabbuh. Issja u daqshekk. Daqshekk, issja. Ovvjament hemm l-ħsara kbira fil-mutur. Ovvjament, dak il-merħ kollu. Hemmhekk kont flimkien ma' żewġ bikers oħra, wieħed mill-Arġentina u wieħed mill-Ġermanja. Uqsamna mbagħad hemm su gżira, tista' tidilha gżira, kollha kaktus, sabiħa u soqna semmek u rġejna morna lura. U dak huwa l-famuż monument tad-Dakar fejn qabel meta kien isir id-Dakar wara li telaq minn Franza għal Senegal, mbagħad beda jsir il-Bolivja dak in-naħat u llum qed isir fil-Saudi Arabja insomma il-postijiet. U inti biex qiegħdaw mutur? B'Afrika Twin. B'Afrika Twin qiegħdaw. U b'dak il-merħ kollu ma saddaċċ għadu? Le ta'. Issja? Mbagħad ma leħ tajna ħasla mal-ewwel wara l-ewwel. Biex tara l-Honda tara. U l-Honda ta' dak il-muturi ta' dik l-epoka kienu aħjar. L-isprej kien dejjem aħjar minn tal-lum. Dak huwa fatt materjal ta' 20 sena ilu xorta mhux il-materjal ta' Jien sugarak il-mutur għadek issa jemrix wieħed inqgħod nikkoraħ il-mutur u ftit għandu sadit. Issja? Kukum minn tal-lum naħseb ma jservix daqshekk. Ma naħsibx. Ma naħsibx, għax aħna il-moturi il-materjali nbidlu u jkun hemm taħlita iktar. Dan ritratt, xi tgħidilna? Hemmhekk l-istess, tra hemmhekk għadna hemmhekk l-istess post hemmhekk, fajt ngħid fil-verità. Dak huwa monument ieħor viċin id-Dakar u dak hemm ħafna bnadar tal-pajjiż. Hemmhekk imorru n-nies u jwaħlu insomma jieħdu ritratti u jagħmlu. Li qed ninnota. U inti taf għax inti naħseb il-biss tal-vjaġġ kollu. Dik il-sut li libes inti arresti li għadna d-dokku għasallum. Jien m'għandix idea. Dik hija sponsor ta' Gordon. Sponsor ta' Gordon kienet. Ovvjament ma semmejn mill-arresti, ġifieri insejtek ma kienx Gordon jew l-arresti, però ovvjament tru Gordon. Ejja. Dik is-sud għandna b'ħu għasallum. Dik hija top model. Fuq hemm dawar dik it-top model qiegħda mmekka ħadra la bħala eżatt. Tara eżatt, dik hija waħda mis-sud. U dik is-sud meta beħħejta l-aħħar klient mar sefer bija mhux ovvjament fejn imur Steve imma mar sefer fejn ġol-Ewropa qalli tal-ġent dik is-sud. U biex tipprova l-equipment ma tix tagħmel vjaġġ ta' jumejn. Jien nista' nassigurakom li l-equipment provajtu. Ovvjament. U għal hemmhekk. Ovvjament il-velcro issa tella, li se tittaqbu minn hawnhekk, ġifieri l-liners qabel minn ġewwa, ma ta' kuljum jiena niftaħa kemm il-darba u nagħlaq u sabbaq u fimt. Dik hija l-Arresti Adventure X. Għadha toħroġ sal-lum dik, għandi set warajk jiġifieri u l-istess kulur. Dan immaġina meta kont għadek attiv fil-marxala. Dakka ftit ilu, dakka reċenti. Dak is-sensej tiegħek. Dak il-Korea, kienet darba tiegħi il-Korea. U dik kienet l-aħħar darba li prattikajt tista' kważi l-arti marzjali. Ġifieri wara hemmhekk imbagħad sifirt u żarmajt mill-attività, storja twila mhux se nidħol fuq dal-podcast, mhux ta' interess għal ħadd. Però ovvjament dik hija parti kbira minn ħajti. Għada semmek. Dak is-snin kollha li semmejt. Rġajt nisqbadda xejn l-attività fiżika, għaddar għandha xejn ta' ġim, allura nerġa' nissaħħaħ ftit, speċjalment għal delete li għandek hemm semmejna.
Anke għal-fatt li l-lum inqatta montħin bil-qiegħda, allura tajjeb li niċċaqla, qed nikber ukoll. Però ovvjament ma tissubi xejn. Bħal tiegħi ta' dan. Tikber. Rrit li meta qed nagħmel toilet, qed imbuni ħares tisfer minn ma mmiss u nara fejn qed ix-xogħol. Nara, Isma' biex ikunu onesti, balaqs bin-nuċċali ma jgħid. Nagħmlu Ovvjament, pal-muturi, l-arti marzjali huma żewġ affarijiet. Żmal niftakar l-ewwel podcast ti għamilna snin ilu, xerba snin ilu tkellimna. Jista' jkun kellek skol inti tiegħek. U neħħejta s-sena l-oħra. Niftakar li qed li kellek skola. Illum il-ġota m'għandix, però ovvjament ma jfissirx li mhux se mmur nitrenja, ġifieri. Però llum m'għandix moħħ li nibqa' niranja klabs. Id-dispeċini li waqaft ovvjament deċiżjoni li ma kienx faċli nieħu, però finanzjarjament ukoll. Tlift il-flus ukoll. Għamin ġibċ ħaġa lura minn tajtu dan għater nitħallas fil-verità, ġifieri ma ħax 1 cent. F'sena ħadmu, imma dak kien bona grazza tiegħi. Eżatt. Kifet, imbagħad tidħol irġulija, ftehim, rispett u dawn l-affarijiet kollha. Imma tliftu ukoll x'kont nagħmel ċertu introjtu fix-xahru. Mhux hekk għalhekk finanzjarjament. Għax niftakar basnilu li għandi skola tal-arti marzjali. Pero prioritajiet. Le, mux jinbidlu, jinbidelu. Mara kolla karriera, kolla tfal bidlet ħajja. Kifet, l-lum taħdem fil-medja, fil-produzzjoni, ma l-istess organizzazzjoni li għenitni biex ninsifer. Xogħol li dejjem kont nħu biex nara li ħanamlu, l-lum qed nagħmlu. Ġifieri kieku probabbli bqajt b'attività ta' klab ma nafx hekk kiex ikoll ma nafx probabbli. Jew fil-ħajja tissogra jisek. U hemm affarijiet oħra nixtieq naqbad ukoll. Eżatt. U issa nixtieq iktar milli nagħlem nitrenja. Eżatt, mhux hekk. Meta tgħallem ma jfdilekx xejn titrenja. Eżatt. Ovvjament. Mela. Naqa quick fire question. Faċli dawejja, faċli. Tlaqna. Desert jew montanji? Montanji. Estja, camping jew hotel? It-tnejn, imma hotel iktar. U għamilta camping ukoll? It-tieni vjaġġ. It-tieni vjaġġ għamilt nofsu camping u nofsu le. U l-aħħar wieħed le? L-aħħar wieħed le. Le, kollu. Taż-żent imbagħad. Faqqa. Rrid ikun naqra iktar Mela. Di ħadd spelling mistake u ma nafx rid ngħid. Issewwi inti jew iċċempel għall-għajnuna? Skont fejn tkun. Però normalment iċċempel għall-għajnuna. Norret. Jekk kun viċinu. Mhux hekk. Karmak perfett jew trim ħarbta. It-tnejn, jiddependi l-burdata. Id-dejju xbu. Tajjeb. Issa, inti. CRF jew downtown? Downtown. Kont sejt it-tnejn ukoll. Għax irid ikun komdu. Mhux vera. Għal-Malta downtown. Malta bil-forz. Sorry. L-Afrika. Ejja, dak mhux hekk. Ejja, mela, nuża, mela. Tuża. Għaj fil-verità, naħseb in-nies jiena nsibu kwajt għaġli, ġifieri, ma tkun trajtu. Kemm għandu kilometri dal-Afrika Twin? Mela, jiena total. Kemm daġ? Mela, il-kejb tajtu nafx kemm il-darba. Palissa għadu kollox kellim nibdil, bil-gert. Għax inti għattinna mux il-podcast qabel ma. Għamiltu xi 170,000 kilometru. 170,000. Imma tinna xi ħsar. Iċ-ċili nqasamlu qudiem bil-vibrations u mbagħad. Vibrations għax it-triq tkun corrugated u minn kollox hu. Ħotob ġebel. Bdiet nara sejrek, bil-mod. Għarret, u tela. Daqsem. Qasam. 170,000, mux xie kilometri. Għal-postijiet li żar, pero fihom, Jiena ġili ngħid inti tibdejt kemm suq u batħares lejn l-loċċi ma soqx fil-verità. Meta tgħidilhom pereżempju fejn kont l-aħħar għandu kemm għandu 25 sena dal-mutur ta' għamiltu 170,000 kilometru. Bdew jitqu, jgħidu aħna nagħmluhom 50 snin dawk. Dak għandhom l-ispazju, aħna lina. Aħna għaw Malta kif jaqbes il-mitteb għandu kilometri dak il-motur. Mela, Għadu ġdid, l-Afrika Twin bħal tiegħi għamilna mill-4 mitteb qatt ma kellha problema. Qatt ma qlajt ma' magna l-istess qatt ma qlajt. Laqqas klat xejn. Issja? Kollox ta' oriġinali. Il-magna tal-istess, qatt żejt.
Dak kien jagħmel iż-żejt tiegħi ma' pompa taż-żejt, dak għandek bracket, għandek żewġ boldiet, għandek O-rings, u dan darba nibdilha f'kont il-Bolivja bidilli dik. Min il-Bolivja? Orange l-silencer. Silencer għamlu 20 sena jillik, ja? Kellu nagħmlu l-Bolivja. Le, CRF tal-ġenna, ta' dak iż-żmien. Sa ta' żmien ma nafux. Kompli. Domand li xtaqt insaqsija. Min daw it-trips kollha hekk, x'tallimt bħala persuna qiegħed waħdek, dejjem ikkonċentrat, tippjana, x'tallimt mill-ħajja? Ħatejt li isma' forsi għadni qed infittex ċertu affarijiet. Dika dejjem li dejjem fittex jiena provajt li f'dar vjaġġ pereżempju forsi staqli nsir iktar spiritwali. Ora, xina kieku tgħid li xejn nikkonċentra u nkun bejni u bejn ruħi ngħid. Ħafna ħsibijiet. Mela jien ħafna ħin waħda. Kelli ħafna nimmedita dik il-kelma, nimmedita fuq il-mutur. U ġieli soqt u ma kontx naf fejn qiegħed. Issa Tant Eżatt, spirituali Steve. Le. Minti. Minix daqshekk. U dik xewqa li nixtieq ikun spiritwali, tifhem xi kultant dejjem Insaqsi għalfejn jetaw dal mistoqsijiet, tifhem quite deep, imma ma tantx naħseb daqshekk fuqha, tifhem ma la spiritwali għandi ħafna dubji fuq ħafna affarijiet, però jien ma neskludi xejn, tifhem x'issa jkun għandi opportunità li nsib affarijiet differenti fil-ħajja. Però b'dawk il-kilometri kollha li għamilt. Imbdilt bħala persuna taħseb li imbdilt minn meta bdejt. Il-karattru. Xiftit hija, ara l-iktar ħaġa li Xrif naħseb ukoll, Le, l-ewwel nies li tallimt kemm jiena self-sufficient u reżiljenti. Eżatt. Dik li tatni, tifhem. Tatni sens ta' identità. Tallimt kemm hawn tjubija, kemm hawn faqar, kemm hawn tbatija, tallimt ġifieri kemm jiena taraf kemm inti fortunat. Kemm ċertu punt fortunat. Illi rajt ħafna affarijiet differenti, però għalmetni nikkalma ċertu punt fimt kif fis-sewqam, niċċedi. Sewwa, minn dal-vjaġġi u titgħallem tinbidel xi ftit, mhux bla dubju għax tara ħafna affarijiet differenti, rajt ħafna faqar, jiġifieri x'kultant kont inħossni mdejja għax qed nara l-faqar, Mhux hekk. Kien ikolli moment irrid nevitaħ. Eżatt. Għax il-faqar għandu dejjem l-istess wiċċ. Dejjem l-istess wiċċ. Id-dieqa nies jittalbu ma xejn, ħajja ta' monotona, tifhem, ġifieri. Rajt dawk. Però ovvjament inti mbagħad tibda titgħallem ukoll li kemm jiena fortunat li nagħmel dawn l-affarijiet u titgħallem kemm aħna forsi naħsbu wkoll li n-nies hemm barra li narawhom qattajn jew maħmuġin jew jibku li kemm huma biex xejn ferħanin. Daw jifirħuħax ovvjament, xedu jagħmlu jibku ħin kollu. Ma daw jafu li hemm din oħra, il-mobile wasal, l-internet wasal, hemmhekk. Jekk jaraw kliebis differenti, jaraw komdu u nadif u mela jridu minn dak li inti għandek, mhux jitolbuhomlok. Għax huma jafu li hemm din oħra, inti issa qed għandhom l-internet, u mhux bħalma qabel jaraw hekk biss biċċi tagħhom biss. Però titgħallem ovvjament li hemm kulturi oħra li hemm nies kontenti bil-kulturi tagħhom u għalhekk aħna nsifru, ġifieri biex Inti t-esperjenza? Per fl-Ewropa, jekk jiena mort minn pajjiż għal ieħor kważi llum il-ġurnata ma tantx naraw dik narom mhux ħajlek l-istess, imma viċin. Imma viċin. Imma meta inti mort minn hawn l-Afrika rajt qabża kbira. Pereżempju tibda tgħix huma baqgħu jgħixu ma nafx x'inhi r-raġuni ma pereżempju baqgħu jgħixu ġelarix pereżempju, dik id-djar sempliċi. Mhux neċessarjament fuq ara, għax l-ambjent ġieli fejn jgħixu dak l-aħjar mod li intu probabbli tista' tgħix. Però ovvjament ċertu żoni ġib ħafna diffikultà. Però kif qed tallimt ukoll li pereżempju meta suq pajjiżi fejn m'hemmx liġijiet traffiku bla doġġ. Allora inti mbagħad tiġi hawnhekk fejn sfortunatament qegħdin insofru wkoll minn din il-problema, ma mbagħad tiġi hawn tgħidilha kont diġà f'daw is-sitwazzjonijiet, soqt fihom jiena ddeċidejt li mur hemm mbagħad tipprova. Anke inti tkun nisek preparat tieħu deċiżjoni mill-esperjenzi li tkun għaddejt, kull ħaġa li tinqala tgħid isma' din mhi xejn.
Namlu panik mix-xej, jew wara kemm kont nippanik għal xejn, di mix-xejn. Però xorta sfortunatament kull darba nħroġ fit-triq biex insuq xorta hawnhekk għal xi raġuni inħossni dejjem under tension ġifieri. Dawk il-pajjiżi li Għala voli soqt fit-traffiku fil-pajjiżi, ma probabbli għax kont naf qed inbiddel dejjem il-post. Illum jiena dejjem nagħmel l-istess triq. Allura dikka ġieli nbiddel, pereżempju ġieli mela minn ħażabban tara llum minn fejn ħanaddi, ngħaddi mill-Fgura, nibqa' sejra, illum minn fejn ngħaddi minn xejdu ta' Ċawsli, ngħaddi minn tal-Barrani, biex jisli. Jien ngħidlek iktar milli under tension naħseb tħossok iktar klaustrofobic. Tallimt ejja netlaq barra. Aħna nagħmlu hekk nippruvaw nitilqu lejs għalija. Noħdu nifs. Kieku jkollu opportunità kieku naħseb kull mara taċċetta u nsib opportunità ta' xogħol barra naħseb illi wasal niddeċiedi li nitlaq minn Malta. Għalik żgur mhux problema, naħseb tintegra. Tintegra żgur. Tallimt li kapaċi nintegra malaj. Però naturalment tifhimni, xorta nħobbi xi meta nitkellem bil-Malti, ovvjament barra ma jkunx dik l-opportunità. Li kell Malti pereżempju jien qatt ma kemm jiena proud in Malta, nkun onest, però fejn jidħol ikel Malti naħseb illi xi ħaġa li kont nimmissja. L-imqarrun, ir-ross il-forn, l-aġin, ċertu ikel. Li m'għadniex qed isemmi l-ikel. Fuq l-ikel. Di u nagħlqu bl-ikel ħanalqu. Jiena għandi l-istonku Xi ħaġa li toġobni kif Jiena għandi l-istonku vera daqsiex imma sensittiv. Nimmaġina f'daw il-3 snin li għamilt tivvjaġġa u tikol forsi minn daw il-street food ngħidulhom, qatt kont ma tiflaħsew b'dal-ikel jew ftit drabi. Kiel affarijiet li moqżiża, pereżempju. Ejja, ta' kielt kell opportunità niekol xi affarijiet strambi, jiena sakemm tqarmeġ ma ddejjaqnix. Sakemm tqarmeġ ma ddejjaqnix. Jien ddejjaqni xi ħaġa illi ma nistax nomoda. Hemmhekk iddejjaqni li nikol xi ħaġa ma nistax niblaħħa niblaħħa. Ġast biex ngħidlek wurdina tqarmeġ. Ejsek li kielt, pereżempju, wurdin ma kielx imma ġurati. Sħabek ma jqarmxux. Kielt, pereżempju, ġurati, nemel, larva. U xi diversi xifti affarijiet oħra kelti ġifieri. Per eżempju, esperjenza li kelli mhux li għamilt li ħsar fl-Istonkum, l-istess fl-Afrika kont dal-villaġġ pjuttost remot u fqir kont mal-qassisin u dawn insomma sajru xi forma ta' tiġieġa. Forma ta' tiġieġa. Għax mhux tiġieġa bħal-tagħna. Xi tiġieġa rafaw li tkun isa griża u bit-tikek bojot li ma kienx qattus. Ma ħsib darba keltu ma' salfon il-qattus. U insomma jew kienet ċiefa jew kienet xibbet toħob d-tiġieġa. U meta bdejt it-tewiet għamil il-koxxer. B'rispett. Sejjer tal-mutur kont kien iktar artab. Insomma non wasalt. Mbagħad wara li kissert il-ħanek biex wasalt il-biċċa. Tawni biċċa oħra, għallu li diedu la giza mill-lingwa tagħhom, insomma, għallu di ġement, mhux ġement, din normalment intuwa lill-guest. All right. U jiena kienet se nagħmel, rajt da xejn stran. Kif kien? Dix kien, dak li fejn issa ħaġa tonda, griżaw, jitfajt ġeħa. Chewing gum li ma tikola qatt. Jien, biċċa raber, biċċa gromit kienet naħseb. Hija Unbat minnom se nagħmel minn din. U ma tistax tinżel. Mara, mbagħad għamel jackpot, ma konflatu. Ma stax kont qed niblaħħa kont immut, teħelli hawnhekk nibda niblaħħa. U suppost ċerta speċjali. Issa fejn jidħol problemi b'mar bistonku jew hekk. Jien kien minn mitri u qatt ma kelli daqshekk problemi, però ara l-Indja u l-Pakistan li jkollok diarrea pjuttost normali. Pero qatt ma kelli akuta, ħlif darba l-Indja fej kważi ġej dehydrated. Għamilt hemmhekk u l-Mozambik l-Afrika. Nistaka l-Afrika għandhom fuq il-loki ġeju sejjer il-benġilt minn koxtej, għax il-loki ma kellux is-setil. U l-Indja kelli xi ħaġa simili. U għax kien seafood. L-Indja kien li ġara u l-ħallew. Għax missew li kell bidejhom. Le, mela,
probabbli li ġara kien ambjent sħun tawn ix-xniekol ħalleħu barra reġgħu tawn l-istess ikel. Dik tal-Indja. Tal-Mozambik kiet minn ġi xi ħanut u naf kien hemm. Bolivja wkoll. Bolivja milċi ġimagħtejn bid-diarrea. Konna la-pazz, kienna imma mhux il-ħin kollu. Mhux titmur ħin kollu. Meta tmur diarrea. Dik għadda xi majjar bil-ħobb u naħseb kien hemm xi ħaġa li affettwat. Però qatt ma kont ħammut, imma l-Indja kienet daqsxejn kera wkoll niftakar għax kont miġuhom dajjef irdu tfawni fuq id-drib irdu jżommuni hemm. Naħseb ma tistax tmur l-Indja u ma taħrax taħtek. Immaġina jek. Però għax xarej li għamel ġal-Indja xarej nofs. Tolo fil. Tawix. Med nimmaġinħak l-Indja lilek, le. Sasqalija tista' tasal. So l-Italja, l-Italja. Hemm li soffri ħafna. Għax tkun naqra. Fajt ħafna kell. ħafna kell u ħafna mid-drabi kell tajjeb. Skip tiegħi. Istja? Marrejt, mela mhux. Mela l-aħħar mistoqsija u nagħlqu ħasaqsilu inti kull. Ħansaqsilu jiena. Kieku hemm xi biker bħalissa m'għadu forsi żagħżugħ tajjeb naqriżar minna u jixtieq jesperjenza iva li jdur id-dinja jaqbad mutur, jarma, x'parir ittieħ inti? Naħseb wieħed minn dak li tista' tieħ parir. Jiena ovvjament jien kieku ma nagħmilx hekk darba jew nagħmel hekk, ta' fimt? Le ħanejlek kieku ma tagħmilx hekk jew għax kif għedna ftit qabel nasib kulħadd irid jgħix l-esperjenza tiegħu. Dik vera. Provajt jien kelli l-opportunità li nagħllem tfal fl-isports, u dejjem nipprova għallimt li nnifsi biex mhux nagħlem il-ħadd ieħor iktar titfgħu fit-triq. F'direzzjoni. U mbagħad tażel inti fejn tixtieq tmur fl-aħħar mill-aħħar. Inti tieħlu għodda biex jaħdem u dak li jkun. Jiena ma nafx min kien rajta xejn kien imma speċi kont rajt illi b'daw tip ta' vjaġġi kemm se jkun pjana l-inqas, mhux pjana mill-iktar. Għax inti iktar ma tippjana hemm ċans li ħadd tbiddel il-pjan. Mhux hekk, mhux hekk. Inti titlaq mbagħad timxi skont il-flow jisu. Issa jekk inti x-xita mela tgħid illum mis-sensuq. Jiena pereżempju kont nara fejn qed tagħmel ix-xita. Biex narak ma nsuqx il-lum, jew nsuq l-għada, jew ma nsuqx l-hemm, jew nsuq l-law. Ma sax tippjana il-punt huwa, issa ovvjament ma tix tkun daqshekk stupidu li tgħid ħadd titlaq u jekk hemm gwerra għaddejja ħadd murġa fiha. Jiena naf tiġi atterat, ġifieri jiena meta kien hemm dawn l-affarijiet, magnet kienet għalija, għadzi xorta taffaxxinak biex tgħid isma'. Biex tgħid dik l-esperjenza. Mhux hekk. Mhux xtaqt naqla l-bombi fl-aħħar mill-aħħar, imma xtaqt nara kif tinħass pereżempju meta kont l-Armenja kienet esperjenza verament partikolari. Tifhem fejn il-pajjiż ġie under alert u taf li 6 kilometri bot minnek qegħdin imutu n-nies, ġifieri. Jekk bniedem għandu ma tix toqgħod taħseb u titneħħi l-biża'. Naħseb li l-problema hija l-biża'. Bħal meta kont imur off-road, meta kont nkun qed nibża naqaf ix-xejn. Mhux hekk għax tgħid ħanaqa. Ġieli għamilt affarijiet tgħid illa lu kif għamilta di. Jiena ma għax ma taħseb fil-biża'. Taħseb. Ovvjament kif ngħid. Huwa b'saħħtu ħafna. Trid ikollok daqsxejn merħ moħħok u ovvjament tara riski. Però ma da bħal meta tmur offroad u jiena kifet ma tafx id-dawra li jmiss ssib ġieri, tifhem, jew anki fit-triq, ġifieri taf iddur kantuniera u ssib vettura, ġifieri jiena ngħid jekk għandkom iċ-ċans tagħmluha, morru bdew bil-motu. Jibdew fl-Ewropa, fl-Ewropa ġab ukoll ġa esperjenza, ġifieri li inti tajt minn pajjiż jekk imur ġo pajjiż fejn jaqas il-lingwa forsi jaqas l-Ingliż ma jitkellmu. Ġa xi ħaġa. Jekk għandek l-opportunità li mbagħad tmur fejn mort jiena, morru jiena ovvjament iċ-challenge tiegħi huwa llum il-ġurnata ħannara minn għandu minn għamel iktar minn għamel kilometri iktar minni. Ħallik ħadd insomma tafu x'għandkom. Mela jtbunna naqataħt jekk hawn xi ħadd li tajt għamel kilometru ta' minn Steve jew snin iktar idhom minn jekk binna naqra jidilna ara istidnum. Mhux hekk, jiena nista' ngħidilkom bejn ieħor f'dawn il-vjaġġi għamilt 920,000 kilometru.
li forsi huma ftit huma forsi huma ħafna. Ovvjament tifhimni, naħseb li ma nafx hekk hawn xi ħadd tant pajjiżi. Jiena personali ma naf il-ħadd li qasti jagħmel dak is-snin kollha jdur. Malti ovvjament. Però naf Maltin li vjaġġaw anke l-Amerika Latina minn hawn Chris Bonello li kien ta' Truth Monkeys, Ryan Darmanin dak għamel x'imkien ukoll fis-South America, però mhux it-tur u l-extend. All in all ovvjament naħseb li jiena għandi national record. Tal-Afrika sista claim jajtu, tal-Azja ma claim jajtu xax naf li hemm Ryan. Fuq l-Amerika Latina, ovvjament, probabli ħan claim jahum, but ovvjament overall. Però my next dream hija kif qed nara msuqx minn sal-Mongolja. Bil-Afrika Twin. Probably. Biex żgur Fadal l-Ewropa. Kif? Mbagħad fadal l-Ewropa. Mhux hekk. Fadal biex nikkonsolida. Mort, għamilt ma mhux l-Italja, għamilt il-Balkani, għamilt l-Skozja, naħa ta' fuq, ftit Rumanija. Id-darba ta' mhix l-iżball, mhux bl-Afrika Twin l-Ewropa. Le. Bil-Pan-European, ovvjament. Darba spot on, no. Darba spot on. Importanti, ejja. Mela, aħna wasalna fl-aħħar naħseb. Ejja, jien isniet. Tal-fuq wara wkoll. Jien isniet. Kontent. Le, aħna ma Ibda. X'nibda, rigorra? Ibda biex ringrazzjaw l-sponsor, sejja. Ibda biex tispiċċa, eżatt. Ma mhux ringrazzjaw li l-ewwel jew Le, sa ringrazzjaw. Ringrazzjaw li. Grazzi lilkom. Għamlu l-bħattiġieġa, ħallu l-aħjar għal-guest. Mela, ringrazzjaw għalit li il-Goldis Motor Center li provdilna l-post biex nirrekordjaw dal-podcast. Il-Sign World, ok, li jipprovdilna il-logo cool. Mux il-tubu, il-tubu le, intefa. Homemade Malta li jiprovdilna 3D printing pal coasters, pal keychains u affarijiet oħra, insomma, u l-bus li għamilli il-lum mużajtux. il-bus. Ma bil-noċċali. Noċċali. Inti taf, da bil-noċċali ma jara, u di għat-tips. Mela, Design Factory. Tal-paċenzja li juhu bik, Nick. Paċenzja bija Nick. Ma jaqdina. Kif najdu ġaħġa, jaqdini. Tajjeb. Nservu minnaw. 717 Barbershop, il-Daniel, nil-ringrazzjaw tal-li ranġana naqra, askora mill-li. Eżatt. Sawa. Mux ġibna zbieħ, inqas kora. Għamlu ma naqaxar. Ma xirunix, il-sodu għaxxalonna. Kompli, il-korra. Go and fun, nsellu dejjem għal Sergio. Sergio. Li bħalissa jiet ximkien fitrab, tajjeb, bil-motur. Sergio tqajtmi u kien opportunità wkoll. Ximkien naħseb, ximkien Tunis, tajjeb. Daka ieħor mietiku. Mela, jiet fitrab. Zminek, orrejt, Jara żmienu. Mela musajrana bħalissa. Le, pero rridu nġibuħa xma jirix jiġi mux tal-kamera. Xie mot nikonvinċu. Mela, għandu ħafna stejjer dak, għandu ħafna stejjer. Di burger li jiprovdina li kull ġimma, meta nkunu qed nirrekordjaw, insomma. Aħna nkunu looking forward dejjem. Akkar dejmer ukoll dejjem. Palissa tikol naqtaw il-programm biex. Sissa wasal saw wara. Mhux dufre, nofs iswa bakierhom. U l-kamera daw il-damdamhom. Lil-Dwayne u l-istaff tiegħu, insomma, da The Burgers. U l-aħħar issa l-sponsor ġdid. Ija, l-sponsorship li għawnek ma nitsirtux inti. Ma ftakart. Proset. L-Rakuz Express li għetjena u koll il-ġojnjena f'din il-ġeni. Morus għallija għazlu Rakuz Express. Tajjeb. Mela, l-axħar nirringrazzjaw it-tiġi li mux tal-kilometri. Steve. Grazzi lilkom tal-opportunità. Għattini darba ġejt għamiltu podcast, jien għattini darba, għamiltu għet waħda u għet. Għattini darba għamiltu podcast u kien interessanti immens. Nispera ma għazziznik ximma daw l-istejjen interessanti. Għankan nies dak il-tipes ma. Jena kont looking forward, laqsaf tit ma l-esperienza blan li ovvjament. Spira l-xaħat spira li. Kull ma minna grifna l-esperienza. Muxek. Laqas tiftakar probabli. Aħna imbitwin għamilna podcast tiħu, ma rekordjajnix. Daqs kemedna ma insomma. Imma ek ħattu background tal-avventuri li għamil Steve.
Thank you, Steve. Grazzi lilkom. Thank you. Tal-axħar. Jirrabja ma'kom. Mela, għanna dik mux l-offerta. Mela, min jagħmel subscribe u għamlu subscribe, biex ikonna problema, mux problema, situazzjoni, mela jek tikon iktar views minn subscribers. Dik xi ħaġa li bad nitħaq biha jiena għax tara YouTube channel, so right. Hemm jien naf ħanispara mit subscriber u għandhom 5 views. Aħna qegħdin bil-kontra. Iktar views u ftit subscriber. Nipprovaw nibbilanċew għana. Tissubscribe għalitli. Hija free of charge, mhux vera qed ikolkom għax hemm ħafna minnkom li jgħidu ngħid ikollok account, mhux vera qed ikollok account fuq YouTube. Fuq YouTube. Ġifieri inti kemm ikollok Google account biżejjed, tagħmel subscribe, ħadd tiġi hawnhekk u tikkollektja keychain. Tikkollektja x'kelma jgħidi. Malti. Collecting, collectja bil-Malti. Tagħmel wismara di merit. Tiġbor keychain. U għandna naqas stickers ukoll ejja. Stickers ukoll u għattejna dibbusti għandna biex aħna għaddejjin. F'din il-ġenni li qed nagħmlu. Ġifieri ejja, subscribe. Tajjeb. Aħna narawkom ġimgħa oħra. Oħra ma' mistiden ieħor. Li jkun number 11. Number 11. Mexxin ejja, naqra mexxin. Ciao, good night. Grazzi.